I'm all for li nisa joħorġu jaħdmu. Jiena nixtieq li l-mara tkun il-breadwinner u jiena noqgħod id-dar. Hija importanti li l-kapitalist jagħmel il-flus. Mhux skapitu tan-nies. Imma mhux skapitu tan-nies. Mhux skapitu tan-nies. Bro, jien naħseb kultant inħarsu lil mill-GDP. U x'inħarsu. Sta nagħmel il-punt. Wieħed dak ismek fuq il-ħajt, dak ismek fuq il-ħajt. Lex alla bibajni jien. L-aħħar kwarta int biss. L-aħħar kwarta. Int biss. Ir-rewind jaw. Mill-aħħar li ġejta u 3 snin ilu id-dekadenza tħossa fl-arja. Mela tlaqna. Merħba nilqakom għal podcast għat-tieni podcast ma' Mark Lorenz Amit Lawċi miegħu għandna ħafna x'nikkumbattu jiena u Mark il-kapitalizmu, il-kristjaneżmu, il-politika, x'inhu jiġri ġewwa Times, ħafna affarijiet. Għalfejn għadu ma menx il-babies. Għalfejn Mark għadu ma menx il-babies. Qabel ma nibda nixtieq infakkar li hawn numru ta' azzjendi li lilna jtuna daqqatit u li grazzi għalihom dan il-podcast ikun jista' jibqa' għaddej dawn huma ħbib tagħna tal-ISS grazzi il-Maple, il-Browns permezz tal-Gut Health, Kutriko, Stretta hija l-birra li tinxrob u anke l-każin, Garmin, Wellbees.mt, Alberta, personalfinancetool.com kif ukoll Business Labs u għal-post fejn jiena u l-ħbib tiegħi namministraw dak kollu li aħna nagħmlu. Podcast joħroġ nhar ta' ħamis, patreon.com/Ron Maliek tixtieq illi tgħinna tkun parti minn komunità, tkun hawnhekk, tkun il-każin u tkun parti minn dan l-impenn sħiħ biex inkomplu wasulkom din it-tip ta' media. Ara tlaqna jien u Mark Lorenz Zamit. Ajma. Għaddej ma' ħafna stress, bro, jiena. All right. Are we good? Ma nafx eżatt minn fejn ħanaqbad, ma. I'm just going to recap. I'm just going to fucking recap with all we've been saying. So maybe we found, maybe we didn't. We'll see. And I've been rolling. All right. Mela. Ma nafx eżatt fejn konna. Konna f'post vera intimu sabiħ u li vera xtaqt. Perfezzjoni. Naf li konna fuq il-perfezzjoni. Ma naf fejn konna f'termini ta' Kontra tejli. Xeraw l-udjenza, le. Ma tafx safen waslu n-nies. Jiena feżat fejn. Fimt. Jiena mbagħad għamilna din ukoll. Illi nkun nixtieq illi kemm jista' jkun kollox isir. Mhux kollox, naħseb biżmien dik li tallimt. Biżmien li tallimt huwa li hemm ċertu affarijiet illi iridu jsiru b'mod perfett. Jew li vera nixtieq illi dawn qatt ma jitilfu l-standard. Mbagħad hemm ċertu affarijiet oħrajn illi minn ħin għal ħin jaf nillaxka daqsxejn u mbagħad nerġa' mmuru nirkuprom u dawn l-affarijiet. U hemm lista żgħira. Fost dik il-lista ta' affarijiet li nkun nixtieq li vera nagħmel l-almu tiegħi jkunu vera investiment kemm jista' jkun kbir ta' attenzjoni maħabba kollox huwa tfal. U t-tfal jibbenefikaw ħafna minna dik. Dik il-trejt tista' tintuża biex tagħmel affarijiet sbieħ ħafna fil-kuntest tal-familja li qed ngħidlek. Jien mhux qed ngħid illi m'għandikx tagħmel kull ma tista' biex tgħix bl-aqwa mod. That's great. Il-problema hi meta inti tifrustra ruħek għax il-ħajja ma ġietx kif xtaqta b'mod perfett. Ġvien qed titkellem fuq ħafna affarijiet li għandek kontroll fuqhom. X'nagħmel jien fuq ix-xogħol, dak il-proġett li għamilt, il-ħajja ma' tfal, id-deċiżjoni ta' ma' tfal, dak huma kollha affarijiet li għandek kontroll fuqhom u ma jiġux perfetti, ma jimpurtax. Imma jgħid nitkellem fuq l-imperfezzjonijiet normali tal-ħajja, l-affarijiet li jiġru, is-setbacks li jiġru fil-ħajja li m'għandekx kontroll fuqhom. Sewa. Jekk ma tkunx preparat psikoloġikament għalihom dawk, ikissruk. Imma mbagħad hemm problema ikbar. Jien meta kont żgħir minix konvint jekk ġibtix mill-iskola jew mill-familja jew mill-postijiet soċjali fejn kont inkun. Isu kbirt nifhem illi ħanbda minna. Jien għandi ipotesi ħadd ma studja naħseb imma konvint minnha. Li l-awċin fil-fond ta' qalbhom jew kważi kollha, jekk mhux kollha kważi kollha. Fil-fond ta' qalbhom jemnu li qatt ma jistgħu jkunu tajjeb daqs il-Maltin. Għawċi fil-fond ta' qalbu jemmen li
daqs Malti qatt mu se jkun. U di ma nafx eżatt minn fejn ġejja, ċew di ma jgħidulek x'ommok issirek, jew ma tħossa, f'għawdex tinħasdi meta tkun għadek tifel titrabba hemmhekk. Pereżempju jien kont fit-teatru ħafna għawdex u l-kliem dejjem kien ikun meta l-awċin qed jaħdmu play, kulħadd jaħdem volontier u kulħadd iċċitat u mmotivat għax volontier mbagħad it-teatru taħdejna jagħmlu play u l-main actor iġibuh Malti. U lajta fir-raħal tkun dawk ġibu l-Maltojn ta' jaħdmu fil-play. Dek tajba mela ġibu l-Maltojn u l-Maltojn tħallsu. Il-Maltojn tħallsu l-awċin jaħdmu volontarjat u l-Maltin jitħallsu. U inti dejjem f'moħħok tinbeddi l-idea li għax Malti u sempliċement għax Malti dejjem ħajkun aħjar minnek u qatt ma tista' tilħu. U jew jinkellek ħatilħu to the baseline trid torqod ħafna inqas taħdem ħafna iktar bil-sienek barra tita' ħafna iktar sagrifiċċji. Ġas biex tilħaq il-base ta' Malti. It-teorija tiegħi għalhekk imbagħad għawċin illi tant they over prepare li mbagħad jaħarbu. Ma nafx. Ma rridx insemmi ismijiet, imma jiġu f'moħħok ismijiet ta' għawċin li Joseph Portelli ħan semmi. Kardinal, pereżempju. Joseph Kalleja konna sejdu. Le Kalleja mhux għawċin. Joseph Kalleja mhux għawċi. Le mhux għawċin. Le mhux qed ngħid li l-għawċin biss. Laqas Oreste Kalleja ma kemm dak. Le. Dak mir-rabat l-oħra. Imma x'qed nipprova ngħidu there's something about God's things. U nħossha ħafna din. U sometimes they over prepare imbagħad allura jaħarbu ftit iktar. U imma dik il-kultura x'tagħmillek li tkun ħafna fokata fuq l-iskola, aħdem u stinka, għax inti m'għandikx ċans daqs il-Malti biex tirnexxi, mela allura tittaħdem ħafna iktar. U easy bil-mod il-mod tibda isek tirċiv il-messaġġ meta tkun għadek tifel. Il-valur tiegħek huwa marbut kważi biss max-xogħol li tagħmel, mal-performance. Just being you is not enough. It won't get you anywhere. That's the message you get. Daħat ma jgħidulek ta' bil-kliem, tħossu ma you get. Tesperjenzaħt. Il-messaġġ li bda jitgħadda u inti għandek valur skonċ inti tagħmel. Meta tikber dak ifisser li inti meta ssifer kif jiġri li ma tgħux pjaċir. Għaliex meta ssifer ma tkun qed tipproduċi xejn. Jekk inti l-valur tiegħek li mħabba lejk innifsek tikkalkula biss biex qed tipproduċi, dak ifisser li xejn ma tkun xogħol u xejn ma tkunx qed tipproduċi xi ħaġa wherever, tkun produttiv, inti tħoss li inti void bla valur ta' xejn. X'tixtieq illi itik iktar sens ta' skop allura? Jekk mhux ix-xogħol tiegħek. Ix-xogħol tiegħi nixtieq jtini sens ta' skop. Nixtieq illi nkun kapaċi u ġenwinament mhux qed nirreġta ma nafx nagħmel din. Nixtieq li nkun kapaċi. Ipoġġi bil-qiegħda nieħu bela tiegħek and I enjoy it. Nixtieq nkun kapaċi npoġġi bil-qiegħda ma' mejda ħaniklu lunch, dinner, ma nafx mal-ħbieb, wherever, mal-familja, ma' tfajla, and I enjoy it and I just savor it. Moħħi dejjem jgħid x'imkien fuq xi dak l-intervista l-għadnija ma' għamilx u dik li ma' għamilx. Mhux għax hemm xi pressure fuq ix-xogħol. Moħħi bħalissa qiegħed li ma ngħid xi waħda niffakja xi waħda hawnhekk li tibqa' memorabbli f'xiril jew f'xi servizz tal-wan jew hekk. TikTok tiegħi u gost ġeneralment jiġri jekk tagħmel xi żewġ fouls. Le, u hija fouls ħanagħmel, iktar tagħmel li xi 5 sigħat hawnhekk ma nagħmilx fouls. Mela. Ma nafx hekk din hix boring għan nies li qed jisimgħuha, ma inħossha. Jiena naħseb li mhijiex ħaġa unikament tal-Maltin. Ġifieri naħseb hija xi ħaġa tal-epoka tagħna. Naħseb għandi s-suspett illi inti biex tħossok tajjeb miegħek innifsek trid tkun produttiv, però kultant naħseb li wkoll qed nkunu ftit nostalġiċi fis-sens illi jekk tara pereżempju, ġirajtu Apokalipto? Le. Apokalipto huwa film fuq din it-tribu żgħira fl-Indjos ikunu fl-Amerika Latina qabel ma jiġi Kolombu, eżatt insomma, u mbagħad jiġu l-Azteki u dit-tribu żgħira jimmassakraw. U l-film jiftaħ. B'dawn il-grupp ta' nies essenzjalment Indjani Arwenin qed jiġru wara mrarija ħanżir u xi ħaġa tat-tip. U da insomma wieħed jirnexxielu jnifdu, l-ieħor jirnexxielu teħdaqqa ta' obsidian u l-ieħor l-oħxon insomma għadu ġej u daw ġab massakraw il-ħanżir u jibdew jitnejku bih. U isu l-messaġġ hemmhekk huwa li anke meta konna tribu, il-valur tiegħek huwa għalla x'int kapaċi tagħmel men. Għax fl-aħħar mill-aħħar aħna maħniex individwi li ngħixu
vakum, aħna nejxu ma' ġurġin, jien għandi bżonnok li l-ek isma li jimborċi saqsijielu dik, jien għal-ways għandi bżonnu isma dik il-kamera għanna t-frejmi għaneżew. Julian, taf kif, kolla għanna bżon, naħtu xie tibta kontribut. Hija xaġa tajba li jinti tħoss, isma, jina tajja fuq xogħol u xogħol t-niskop. U naħseb li hija xaġa li minn dejjem. Ma xekux. Imma qed taqbeż biċċa importanti ħafna. Somewhere along the way wara li konna fil-ġungla. Biddilnija dik il-mentalità, edna isma' għaw minnu inqas b'saħħtu. Imma dak ma jfissirx li għandu inqas valur. U dinja l-idea ġidija kristjana, mhux biex naqbad fuq ir-reliġjon, imma ddaħħalni. Dilwa l-idea kollha ta' Alla illi jgħid isma' it doesn't matter x'int kapaċi tagħmel, what matters u li teżisti u għax teżisti inti għandek valur intrinsiku ġast għax teżisti. Dak huma that's what a human right is. A human rights. Jistajku li huwa inventati ma jeżistu. Eżatt. Jistajku li hija fizzjoni ideal illi ma jistax jintlaħaq. Whatever it is. Le, human rights ħafna minnhom il-ħaqnihom. Ħafna human rights fis-sens li peress li qed ngħidu isma' ir-reliġjon ġudeo-kristjana iddettat illi kulħadd għandu jħossu tajjeb purament għax jeżisti. Jista' jkun li għandu valur, mhux iħossu tajjeb. Iħoss li għandu valur. Mhux iħoss, għandu valur, intrinsiku, iħossu ma jħossux. Inti tista' tħossok żibel, imma l-valur tiegħek ma jonqoslu xejn. Ovvjament diffiċli li tħossok żibel u fl-istess ħin tħoss li għandek valur. Mela, minuta. Inti hemm il-valur oġġettiv intrinsiku, ma jista' jmissulek ħadd. U dak instanzjat dak huwa fil-fatt instanzjat fil-liġi pereżempju. Eżatt, imma qed għax fizzjoni tal-reliġjon. Anke l-umanisti, anke l-ati jemnu li l-human rights huma the best way forward. L-umanisti mhumiex imuni milli jkollhom il-fizzjonijiet tagħhom ukoll. Okay, fair enough. Imma li qed ngħidu għalmenu qed naqblu fuq dik, somewhere along the way meta ħriġna mill-ġungla qabilna. Illi l-ħoxnin ħanejnuhom, mhux ħaħalluhom jaqgħu. Min għandu diżabilità ħanejnuhom, mhux ħaħalluh imut fil-ġungla. Imma dak ifisser li somewhere along the way rġajna tlifnija dik. Taħseb? Għax illum il-valur tiegħek huwa mibni biss madwar x'kapaċi tipproduċi. U dinja problema tal-businessman, tal-kapitalizmu. Nibdew, noll il-mejda jien, nibdew. Mela, imma tista' tħallini nispjega, mhux tħallini, mhux toqgħod tgħid li bu. M'għandekx raġun fuq għadin, tista' tħallini nispjega f'xi mument. Mela, jekk irridu jew terġa' tistaqsir wara għaddu xi 4 sigħat u niżgħu jew tfewlu. Mela. Mela, x-xilja tiegħek hija illi din hija soċjetà. Sorry, qed ma tuġbokx il-kelma xilja? Xilja, sabiha. Din hija soċjetà illi tagħti valur lil minu produttiv u skont kemm inti produttiv ittik valur. Ekku. U dik hija problema tal-kapitaliżmu. Tal-kapitaliżmu kif żviluppa. Mela, ovvjament, dik hija wkoll problema li għandhom pereżempju in-Nord Korea. Ġifieri. Ġifieri, minkejja li n-Nord Korea hija stat komunist, xorta kemm inti produttiv, kemm jirnexxielek tipproduċi bullets, kemm jirnexxielek tipproduċi armi, kemm jirnexxielek tipproduċi whatever, hija kemm inti produttiv, kemm għandek valur. Issa, allura li ġalli nasal għal naqra ta' suspett illi mhuwiex il-mudell ekonomiku, il-kapitalizmu, imma hija ideoloġija li twassal għal ċertu policies, ideoloġija li twassal għal ċertu kultura. U l-mudell ekonomiku u l-ideoloġija huma żewġ affarijiet differenti, le? U insomma, u differenti u mdaħlin f'xulxin. Ħanamlu hekk. Il-kapitalizmu x'inhu? Dak li tħobb titkellem fuq inti. L-ewwel net, minuta, tini ftit ċans. Just, sempliċiment, għax jiena nikkritika l-kapitalizmu. Ma jfissirx li sirt komunist, għax anke inti għamilta issa. Il-counter argument kien manka l-komunizmu, min jgħidlek li jiena I'm all for capitalism. How it started imma.
Can I just reply to that? Ma, jien mhux qed ngħidlek, mela inti qed tgħid li jmorru għall-komuniżmu, le mhux qed ngħid, assolutament. Jiena inti naf li tħobbu l-kapitaliżmu, probabbli tħobbu. Nħobbu, jaħdem aktar minn kull sistema oħra. Jaħdem il-podcast ħan nispiċċaw impejpu s-sigarri u ninvestu fl-istok ta' Tesla, issa tara. Imma, il-punt li kont qed nagħmel ma kienx dak, ma kontx qed ngħidlek li inti komunist, kont qed ngħid, isma' din il-problema teżisti. Teżisti fit-tribujiet, teżisti fil-kapitalizmu u teżisti fil-komuniżmu. Mela jista' jkun li mhux il-mudell ekonomiku huwa l-problema, imma xi tip ta' ideoloġija, xi tip ta' kultura, xi tip ta' ma nafx. Imma jista' jkun, just asking questions here. Jista' jkun illi qed naġlu ħafna illi nippuntaw lejn il-kapitalizmu u l-kapitalisti li jiena nodni magħhom u nħoss niftit offis. Jiena naħseb, aħna meta qed ngħidu kapitalisti qed niġbru ħafna nies differenti, inġustament, f'offa waħda. Mela, u hija inti bit-tajbin, mhux ħadd jaħseb li hu mit-tajjeb. Mela, anke l-ħżien jaħsbu li huma mit-tajbin, mhux hekk. Mela, le, jiena all for il-kapitalizmu. It is, jiena naħseb sissa ma kellniex sistema ekonomika aħjar minnu. Ġabetilna ħafna libertajiet u ħafna il-ġid kollu li għanna fil-West ġi minnu. Però l-kapitalizmu ma bedix kif inullum. Il-kapitalizmu u John Furnar u jagħmel laqwa Hobbes, għax jagħmel laqwa Hobbes imur jixtru l-aktar minn għandu u għax imur jixtru l-aktar minn għandu jagħmel laqwa l-iktar flus. U jistana u jixtri l-jozz u l-proprjetajiet u jkun senjur iktar minni li nixtri l-Hobbes. U dak orajt għalik. Fair, tini ċans. Ġiljan għandu l-baqar u jagħmel il-ħalib u l-ġobon, u jagħmel laqwa ħalib u ġobon li jaw u jbieħ l-aktar ammont u jaqla l-aktar flus iktar mill-kompetituri tiegħu u ma jimpurtax. U jkun senjur aktar minni u jixtri. Il-wejza għandu l-ħnieżer jagħmel il-perżut u l-aqwa perżut. U dik hija ħaġa tajba. Kollux tajjeb, però jien minkejja li nifqar minnkom għandi l-aqwa sandwich. Sewa. Il-kapitaliżmu kif beda benefited everyone. Illum il-kapitalizmu bidel il-mod ta' kif jaħdem mhux f'Malta, ma' Malta lejn sejrin. Il-kapitalizmu Amerikan minn fejn beda, illum huwa profit maximization. It doesn't matter il-kwalità tal-prodott, anke llum f'Malta qed narawha bil-bini. L-ewwel ħaġa li titlaq with profit maximization hija isbuħija. Għax isbuħija tiswa l-flus. Ma dik mhux problema mhux tal-kapitalizmu ma ta' policies żiena. Ta' kif żviluppa. Le, ta' policies żiena. Le. Somewhere along the way, il-businesses bdew jgħidu isma' wara kollox. Aħna qegħdin biex nagħmlu l-flus ta' mhux biex nagħmlu l-aqwa perżut. Jiġifieri nista' nagħmel perżut ta' inqas kwalità ma nbijaw iktar. Nagħmelha jien ta'. Somewhere along the way it got worded like this. To the tune li l-lum u kma noqgħodx attenti Malta sejrin hemm diġà qed tiġri fil-bini, l-Amerika tħallas l-insurance tal-xismu tal-isptar u ma tafx jekk intix insured. Tanti huma rrabjat in-nies bija l-Amerika to the tune li issa għax inqatel CEO ta' waħda minn dal-insurance companies, in-nies għastemmina qegħdin jiġġustifikaw jew almenu jirrazzjonalizzaw il-qtil tant kemm huma rrabjati b'dis-sistema. Għandek is-sitwazzjoni tal-insurance companies li joqgħdu attenti li kif jaraw se titlef id-dar iħassrulek l-insurance ħalli ma tkunx inxurjat. Hemmhekk marret profit maximization. Illum hawn kumpaniji li għax dis-sena għamlu inqas profit milli ħasbu li se jagħmlu inqas mis-sena l-oħra, jibdew ikeċċu n-nies bla doġġ għax għamilna inqas profit. Qabel 1980s dik ma kienx tiġri. Il-mass layoffs qabel il-1980s kienu jiġru biss meta l-kumpanija tfalli, mhux meta għamilna inqas profit. Illum kollox huwa profit maximization u f'Malta qed tidher ħafna ċara bil-bini u l-hemm sejra f'kollox. Jien naħseb nagħmlu tajjeb jekk forsi niċċentralizzaw naqra konverzazzjoni ma' għax l-insurance. Ma insomma. Hija diffiċli li niċċentralizzaw Malta. Niċċentralizzaw. Għax jiena naħseb illi mhix problema ta' mudell ekonomiku. Jiena naħseb li hija hemmhekk isu semmejt żewġ problemi li nara. Waħda hija problema ta' planning policy. Il-planning policy ma joħroġx il-kapitalist. Il-planning policy joħroġa il-planning authority, li mija planning authority xej, it-tnejn nafu li l-planning authority hija permitting authority. U konsegwenza x'inhi? Il-konsegwenza hi li il-bini nistgħu nagħmluh kif jiġi u kif trid. Imma jiena pereżempju mort, jien naf, bħalma marru ħafna nies m'iniex għandna uniku. Imma mort Montreux pereżempju, ġi mort Montreux l-Iżvizzera. Le. Hemm żvilupp.
imma qazzab. Ejwa ġifieri ma l-iżviluppatur m'għandux ftit responsabilità. Le, ħanajlek, l-iżviluppatur, il-modell ekonomiku tiegħu huwa jiena ħanamel kemm jista' jkun flus. Issa, il-politiku li jiena nħallas l taxxa. Mhux jiġifieri nagħmel kemm jista' jkun flus. Hija, fer, imma qed tifhem, imma anke hemm problema, x'jiġifieri nagħmel kemm jista' jkun flus. Profit maximization. Nagħmel kemm jista' problema dik. Mela. Ma nistgħux ngħixu hekk. Mela. Jiena tajtek ċans tispiċċa. Bħal politiċi istra. Jiena tajtek ċans, issa tagħti ċans lili. Hekk jagħmlu l-politiċi fid-dibattiti. Mhux għalhekk qed niddiskutu. Il-politiċi għodu jelabu tal-vittma. Ejja, sorry, ħanisimek. Mela, jiena naħseb li qed inħaltu l-obbligi differenti tan-nies. U ġejja l-obbligi tal-politiċi. Ma ħad komplet Għandek raġun. Wejja, Mark. Għandek raġun. Vittori. Profit maximization. Jien naħseb li profit maximization minnaħa tal-kapitalist hija xi ħaġa tajba. Fil-kuntest ta' stat illi jagħmel żewġ affarijiet. Jippreserva dawk li huma in-negative rights tagħna, ġifieri ma nistax immur fuq il-wejża. U ngħidlu isma' wejż. Ħantik €10,000 naf ġobon. U teħt 3,000 sraqtu. Ta' kemm kuntratt bejnietna, mek intervjeni l-istat u jiżgura li dak il-kuntratt jiġi onorat. Sewa, dak obbligu. It-tieni obbligu huwa li ma jkollniex dak li nsejt minn kitiba a tragedy of the commons. Sewa li the common good, tant muddu fi kulħadd jieħu minnu li naħxuh. Però dak huwa l-obbligu tal-policy maker. Il-kapitalist l-obbligu tiegħu huwa kan nabbuh b'obbligi. Mela, li ikattar il-ġid, li jimpjega n-nies, li jagħmel iktar innovazzjoni, li jipproduċi prodotti li huma tajbin. Ma ninsewx. U kemm għandna kapitalisti qed jagħmlu l-innovazzjoni Malta, għax di oħra ġifieri waqqas fid-dinja ta' ma tantx għandna kapitalisti qed jagħmlu innovazzjoni. Ħafna flus li qed jiġu ġenerati mhumiex għall-innovazzjoni. Ilu ma joħroġ mobile, l-aħħar iPhone, mhuwiex biss differenti mill-iPhones ta' 6 snin ilu ta' fidi tal-innovazzjoni. Tħossok ċektos ta' jedhom dawn inti taf kemm hu inkredibbli li inti kollok kaxxa f'idejk bl-iskrin li tilħaq satellita. Dik kienet invenzjoni. Satellita terġa' tiġi. Invenzjoni ta' xi 15-il sena ilu dik. It's about time li joħroġ il-kapitalisti tina xi ħaġa oħra. Għandna mur inventa ent mela. Le, għalhekk jien m'iniex il-kapitalist. X'għandu x'jaqsam? X'affarijiet. Mhux tost tu. Għax mhux għax inti meta titkellem fuq il-kapitaliżmu titkellem fuq divanilla kapitaliżm ngħidlin dak li ġabilna l-GPS u l-mobile u ħoloq l-internet għal-affarijiet isbieħ. Mentre ħafna kapitaliżmu mhux biss. Huwa tal-bini, tal-kiri tal-proprjetà u tal-gaming u tal-gambling. Fimni dak ma qed nieħdu xejn minnu ta' xejn ma qed nieħdu minnu nitilfu qegħdin minnu. The tragedy of the commons. Li mhux it-tort tal-kapitalist. Mhux. Mela, it-tort tal-policy maker. Ma jaftit responsabilità tal-kapitalist. Żewġ mistoqsijiet. Taħseb li l-planning authority tista' tagħmel biċċa xogħol aħjar? Ovvja. Sewa. Taħseb li l-policy makers tagħna jistgħu jagħmlu biċċa xogħol aħjar? 100%. Taħseb li f'daqqa waħda l-imrieħel f'daqqa ta' pinna lejli tlaħa toħroġ il-policy saret żona tal-high rises kienet qatt faħxi u kriminali? Ejja, Mark ta' Times, għajda Mark ta' Times. Ejja, Mark ta' Times. Ma, għat faħxi kriminali ma nafx, minn iċkapaċi ngħid. Ma kienet oxxena. Il-policy maker il-problema. Dak ifisser li dal-affarijiet kollha jeżoneraw il-businessman? Le. Iva, le. Mela. Għandek, il-problema ħalek fej qiegħda. Il-problema qiegħda. Issa għadni ma ġejċ għal-familja. Għadni ma ġejċ għal-familja. Għax dal-axħar, miex għet nitkellem wisqu. Għax dal-axħar jgħetna paranoid li jisnajt ħafna. Jek tiskrabja l-podcast tijak aktar tara xot fuqek mill-li fuq il-guest. Jina nifdek. Tati għabadni għaw, naqzi kullin bżon toilet. Mela. Meta tajt il-kapitalist, Mark Lawrence Zammit, għaf. Illi qed titkellem fuq il-wejża, qed titkellem fuq familji Maltin, 95% tal-kapitalisti ta' dan il-pajjiż għandhom kumpanija ta' 5 min nies. 5 min nies. Familji, daw qed nitkellmu fuq il-familji. U qed ngħidu li daw il-problema. Le, mhux dak il-problema. One, il-policy makers problema. Il-businesses il-kbar, meta ngħid kapitaliżmu, il-business il-kbar. Il-korruzzjoni forsi nistgħu ngħidu li hija problema li inti għandek. Mhux biss.
Issa ġiet kulturali, kompli fuq il-korruzzjoni, għandek raġuni, waħantik. Tini iktar. Mela, inti għandek. Issa mhux korruzzjoni biss, mhux il-politiċi. Mhux korruzzjoni espliċita. Imma żgur li għandek l-impatt tal-lobbying, żgur għandek l-impatt illi inti għandek żewġ partiti politiċi li daw tant għandhom dejn li ma jistgħux joqogħdu mingħajr il-flus tal-lobbying, allura fl-aħħar mill-aħħar jekk isma' x'se nagħmlu ħanżidu it-trasport pubbliku u nagħmlu aħjar jew nkella ħanatu grant lill-levies kollha nżidu iktar traffiku fit-triq. Bżomm sekonda, il-kont tad-dawl ħallastu hemm nasa jkollna nagħmlu tal-levies, nagħmlu tal-levies. Dik il-problema li għandek sistema politika mnejka, għandek planning authority imnejjek, għandek ħafna autoritajiet imnejkin, u mbagħad għandek situazzjoni li tagħmilha faċli li ikollok iktar korruzzjoni, ma forsi mhux korruzzjoni dan neċessarjament, forsi isma' inti ħadan id-donation fuq dik il-policy. Mhux tiffavorixxi lili mhux tiffavorixxi. Imma mhux taħseb li aħjar hekk milli hekk inti ħajkollok ħafna iktar widnejk miftuħin biex tisma'. Mela, naqblu. Ma inti jilek vera għandek raġun. Jienu inti tnen naqblu illi il-partiti politiċi f'dal pajjiż għandhom ikun finanzjati mill-istat u mhux min-negozju u xek naħseb taqbel ma' dik. 100% ilha ġejja, ma nafx għalfejn ma jridux jagħmlu għatna li huma, però għall-aħħar 60 sena u mhux issa, għall-aħħar 60 sena f'Malta u fil-West, imma ngħidu f'Malta, għaddiet tan-negozju. Issa, din nifima, tini ftit ċans, nifima, għaliex inti in-negozjant idawwarlek l-ekonomija, alla ħares ma jagħmilx ma jkunx dal-entrepreneurship għandna bżonnu għal xogħlijiet biex idawwarlek l-ekonomija, il-ġid hekk jinħoloq, il-ġid ma joħolqux ħaddiema tal-gvern, fis-sens ħaddiema tal-gvern li jistgħu jagħmlu, ftit ġid jistgħu joħolqu. Kif tgħid, iżommu għajnejhom fuq x'qed jiġri, enforcement u hekk, imma il-ġid jinħoloq mill-entrepreneurship. Naqblu. Ma isma' x'qed ngħid entrepreneurship. Issa sewa ħafna ventures tal-business li nagħmlu ma joħolqux ġid, jiġifieri jekk inti tikriflet, mhux qed toħloq il-ġid, x'għax ġid qed toħloq, ma qed iżidilna xejn. Imma anyway, qed tagħmel il-flows fil-vojt, iduru fil-vojt. Ħafna jobs illum huma mhux creating wealth imma shifting money around. Imma insomma, ħalli dik. Wrong, but right, but ħankompli. Right u ħankompli. Yeah, further right, the problem is the left. Naqblu. Mela, le, għall-aħħar 60 sena kollox dar man-negozjant għax il-politiku beża mhux bħażin, tini ċans, issa mbagħad illellu xi noti, tini ċans. Il-politiku beża u għandu raġuni jibża għax tifmu l-politiku mhux bħażin jew b'korruzzjoni, il-politiku beża li jekk in-negozjant ma jibqax jagħmel flus, taħseb nikrollaw. U vera, dak xi fisser, il-negozjant daħħal li kulħadd fil-but, inkluż il-politiku, isma' kollox idur mal-politiku, jekk huma planning policies mal-businessman. Kollox idur miegħu, kollox idur mal-businessman. X'għandu bżonn il-negozjant? Il-negozjant għandu bżonn li Malta kollha toħroġ taħdem fit-8 u d-9 ta' filgħodu. Allura, Malta kollha mistax ikollha tfal issa x'se nagħmlu? Għandek it-tfal, issa x'tagħmlu? Tibżax, ara jfettilek toħroġ mix-xogħol qed ngħidulhom in-nisa u l-irġiel għax in-negozjant għandu bżonnok ix-xogħol, ara jfettilek toħroġ. Mela x'in il-problema? Għandek it-tfal, tibżax, ħalli fidejna. Child care, noħdhomlok aħna tibżax. Xittitek basta ma titlaqx. Ma tistax tmur għalihom, inġibulek il-van b'xejn, joħodhomlok l-iskola b'xejn. Wara m'għandekx biex ara titlaq mill-uffiċċju biex tmur tagħmel homework magħhom id-dar. Issa nagħmlu homework ma' tfal aħna d-dar. Iwa xejn ma kollox nieħdulek si basta ma titlaqx mix-xogħol. U dak xit min askapitu ta' min għal-familji u me qed igawdi minna di. In-negozjant biss qed igawdi minna di. Kont kważi miegħek. Askapitu tal-familji, iva. Mark Lorenz Zammit, il-familji huma ġebla tax-xewka tal-aqwa soċjetajiet. U jiena favur illi b'xi mod jiena wint naslu għal riżoluzzjoni fejn il-familji jkunu l-qalba n-nukleu il-qalba ġata. Sakemm in-negozjant jibqa' jmexxi. Il-familja mhux dik il-problema. Mhux se ssir. Imma sa mhux qed ħalli. Kompli. Billi kultant nimfilsa argument, biex għatna meċa ħazina u naħseb. Ma issa daw il-monologi. Daw il-monologi. Kompli. Ma il-problema mhijiex il-kapitalizmu hemmhekk. Evidenti ħafna. Evidenti immens, Mark Lorenz Zammit. Il-problema hija l-welfare state. Mingħajr in-nisa jaħdmu, il-welfare state Malti kien jikkollassa. Bat n-nanna tispiċċa bla pensjoni. Aħna kollha nispiċċaw bla pensjoni. L-iktar ħaġa li kellha bżonn il-nisa li jmorru jaħdmu ma kienx il-kapitalisti ta'. Fin-90s jew 2000s
kien hemm John Dalli li għamel ħafna affarijiet sbieħ. Fosthom, John Dalli tana rapport il-World Bank. Għallu sma, il-sistema tal-pensjonijiet tagħna kif inhi kollox sew? Għallu lu hija daħna. Jekk mhux se tbidluha, jekk mhux se tagħmlu xi ħaġa drastika, is-sistema se tikkollassa. Allura famużament, Gonzi għadhom Samuel Sallum olla l-età tal-pensjoni, sewwa minn xi 62 li tal xi 65 xi ħaġek. Imma ma kienx biżejjed, ma kienx biżejjed, xorta konna se nikollassaw, xorta konna nispiċċaw welfare state li kien ħajimplodi bla pensjonijiet. Allura x'għamel? Le, mhux hu għamel, Muscat mbagħad naħseb. U żamm di ta' 65 minkejja l-iswiet u ħafna political baggage u ħafna political damage. Imma mbagħad Muscat qal, isma' dan kollox ħajsplodi ta'. Mela għandna bżonn iktar mill-popolazzjoni joħorġu hemm barra biex jikkontribwixxu għall-ennaj. X'għamel? Għamel dawn l-affarijiet kollha qed isemmijent. Imma dawk l-affarijiet kollha li qed isemmijent u li jenna naqbel miegħek huma danneġġanti ħafna u għandna bżonn naraw kif ħansebuha u għandna bżonn naraw min qed jisraq xiex biex għandna dawk il-flus nużawhom biex jistustudjaw il-familji, sewwa. Dawk l-affarijiet kollha saru għax il-welfare state kien qiegħed fuq arku btejħ. Issa, xaġa li forsi hija interessanti, xaġa tħobb is-semmijenti. Taf kif konna nsolvu estra, nintaxxaw aktar il-kapitalist. Ija, kieku ma jisirquhomx. Kieku memx serq, kieku memx mela ġanni tafal flus fil-karus, il-Wejza tafal flus fil-karus, ta' Times tafal flus fil-karus, għadnijom l-400 miljon, ija għadnijom mela ħa. Naqblu. Kieku għak jena għajlek ija. Issa, ġon jgħidlek, it-tassazzjoni, it-taxxa li jenħallas it-taxxa, jena ruffjan taħħom. Jena għal-maddu fejt nejnom jisirquni. Li dik li Qed intihom xi sirqu. Qed intihom xi sirqu. Li turtani. Nifmek. Wis turtani. Issa, ħaġa tħobb issemmi inti li ġiet tkellimna dwarha hija li fil-50s pereżempju kien hemm boom ekonomiku kbir. Kien hemm boom ekonomiku kbir, one. Kien hemm ħafna tassazzjoni, kien it-taxation, kien hemm above minn li 3 miljon jew xi ħaġek kienet kważi 80% ta' tħallas 80%. Imma ma kienx problema għalfej. Għax il-gvern ma kienx qed jisraq dak il-volumi kienet jibni għandna l-bridges u l-infrastruttura, jimpjega n-nies jofqu iktar flus kienet taħdem bit-silla. Il-kapitalist għamel ħafna flus. U kien komdu xorta. U kien komdu xorta. U smadi. Min riddajsa xorta xtra. Kemm kien hemm nisa fis-suq tax-xogħol? 30%. 30%. Il-kapitalist mhux għandna nisa fis-suq tax-xogħol għandu bżonn infrastruttura tajba. Illi meta inti titfa' il-flus u tihom l-istat joħloq ambjent tajjeb u jagħmel jimmassimizza it-taxxi tagħna. Ħalli aħna nkomplu nistgħu nagħmlu negozju. Fl-istess żmien li qed ngħidu, l-Unjoni Sovjetika, naf li tajdiet minix komunist. Ma importax billi nqablu, ma importax. Fl-istess ħin illi il-kapitalizmu qed jibboom jew dawn l-affarijiet kollha, ir-rata ta' nisa li kienu qegħdin jaħdmu fil-USSR kienet 90%. Għalhekk jiena xettiku ħafna għall-idea li l-problema hija kapitalizmu. Jaħseb il-problema taf x'inhu interessanti bro li sirt naf għamma daffi xi jum ilu li l-ewwel ħaġa li għamlu Trotsky u Lenin kienet illi joħolqu childcare b'xejn bħalna u li għamlu community kitchens u dining areas. Ħalli inti il-mara m'hemmx għalfejn għamdu fis-sajjar, m'hemmx għalfejn toħseb il-babies, kulħadd rridu ġifieri attivament jekk taqra l-kitbit ta' Trotsky, ried attivament jiddistruġġi l-familja biex l-istat jieħu over. Għalhekk jiena mhux daqshekk istra ma nafx. Grazzi tal-li ħallejtni nitkellem, napprezza. Għandek punt. Naturalment, ma jfitx għandek raġun, ma għandek punt. Imma fejn hija żbaljat? Tajli fejn hija żbaljat, tibdix tagħmilli bħal mara tiegħi illi mbagħad turin il-koxxa ngħidu. Le, qed nifhem. Imma
qed tħalli l-affarijiet barra bħal pereżempju li along the way għandna aktar automation milli qatt kellna, għandna aktar robots milli qatt kellna. Suppost illum qed nipproduċu aktar milli qatt konna nipproduċu. Suppost f'xi mument in-negozjanti jgħidu hija naħseb issa biżejjed għamilt biżejjed dis-sena jien. M'hemmx għalfejn. Għax qed naħdmu aktar milli qatt konna naħdmu dik il-problema u. Issa mistoqsija għalfejn qed naħdmu aktar milli konna naħdmu, taħseb. Diversi raġunijiet. L-ewwel għaliex, again, il-valur tal-persuna bdejna norbtuh ma' x'jagħmel, mhux min hu. Dak ifisser li inti l-ħin kollu titħoss li tibqa' xogħol għax il-valur tiegħek jikber skont kemm ipproduċejt din is-sena. Anke l-performance bonus nagħtuh jekk tipperformja tajjeb. Fair enough. Imma dak ifisser ukoll inti x'int tmur id-dar tħoss imma mes nistajt qed nara email bħalissa u llum għandek biex taraħ li email id-dar, mes nistajt għamil ta' dik it-telefonata kemm sendum, u llum għandek biex tagħmilha t-telefonata għax illum kollu kollox fuq il-mobile tiegħek. Waħda minna hija fil-fema tiegħi hija din l-idea li għandna illi inti tista' tkun ferħan biss jekk għandek karriera. Jekk toqgħod id-dar u tissajjar vira homemaker x'ferħ jista' jkollok. Mentri bħalissa il-kriżi li għandna bżonn homemakers, mhux nisa u irġiel whatever. Issa tgħidli kif ħamlu maħabba il-welfare state, ma ibdew li taxxi iqaf ofotti kif qed tgħid inti ġvi hemmhekk naqbel ħafna miegħek. Imma dili għandna bżonn, aħna għandna bżonn nies Maltin jagħmlu tfal u jrabbuhom. Le, ġifieri m'hemmx għax tara ġifieri. Naqbel. Fis-sens Naqbel. u jrabbuhom tajjeb mhux illum it-tfal qed jitgħallmu jsajru meta jkollhom sevi għax jaslu d-dar m'hemmx ikel. Mela, naqbel. Ejja naslu għal-kompromess. M'hemmx għalfejn naslu għal-kompromess, ta' di Mhux le kompromess mhux ġifieri le kompromess fis-sens ta' mela wara li kellna din diskussjoni dawn huma actionable outcomes. One iktar taxxa. One mur għamel il-babies. Mur id-dar ma d-daffitla fuq. Għandek raġun. Inti. Mhux li t-tieħ. Tu, id-devalwazzjoni tal-familja, onestament, ġenwinament, ma naħsibx, u jista' jkun żbaljat, u jista' jkun forsi qed inkun ftit bias mill-esperjenza personali tiegħi għax jiena m'hemmx valur f'ħajti iktar qoli mill-mara, mit-tfal, u x'jaħsbu dwari huma. Jekk inkun onest, u forsi din will bite me in the ass, jiena pjuttost tala bibżobbi minn x'jaħsbu n-nies, u x'jaħsbu l-trolls, u x'jaħsbu I don't give a fuck. Imma, il-moment li t-tifel jgħid li jisma' l-aħħar darba ħtafni. Zibel niġi. U nara kif nagħmel biex nbidda, ġiri, minkejja li jiena imprenditur u nara kif nagħmel biex ndawwar lira, ndawwar il-pagi u nivvinta daw mbagħad il-każin u min jafx iktar. Il-highest value tiegħi xorta l-familja. Issa jiena Maltin, għalihom il-highest value għall-familja. Issa minix ċert, ħanajdlek. U forsi kienet unkind din ngħid minix ċert daqshekk u mod daqshekk skiet. Jiena naħseb illi il-West in ġenerali għadda minn din l-aħħar 40-50 sena. Fej kellek ħafna gruppi attivisti li qed jgħidulek isma' il-mara d-dar, x'qed tagħmel mara d-dar? Il-mara tmur tagħmel bħal raġel, il-familja burden, mela għandna jiena l-uteru tiegħi inkubatur, jiena għandi aspirazzjonijiet oħrajn. U meta dawk l-affarijiet jibdew jitlu f'moħħok, faċli li mbagħad tagħmel policies, meta tiġi fuq il-bejda tal-policy tajt, vera ukos, il-familja ma forsi hija xi ħaġa tal-patriarkat, hija xi ħaġa antikwata, hija xi ħaġa oppressiva, hija xi ħaġa tal-Medjuevu. Ejja naraw nagħmlu l-policy illi fil-bilanċ tagħmel iktar importanti li jista' jkollna karriera jew li nagħmlu iktar flus. Però ma nsibx li hija tort tal-kapitaliżmu u ngħid li ma nsibx li hija tort tal-kapitaliżmu u li hija tort tal-ideoloġija aktar mill-mudell ekonomiku, għax nara riflessa f'mudelli ekonomiċi oħrajn. Ġifieri, meta Lenin u Trotsky kitbu daw l-affarijiet li qed ngħid jien. Ma kinux kapitalisti Ma kinux kapitalizmu, imma l-idea tagħhom kienet isma' l-familja mhux importanti ta'.
Il-familja mhux importanti. L-istat l-ewwel. L-istat l-ewwel, l-istat, il-progress, it-teknoloġija, eċetera, eċetera. Reċentament, l-istess ħsieb beda jippermeja il-West issa li f'daqqa waħda, issa li spiċċajna li isma' aħna mhux nagħmlu babies ta'. Aħna mhux se jkollna għandna ġenerazzjoni li mista. Issa f'daqqa waħda eżom naħseb il-familja importanti ta'. U li issa tinħossu dan in-nuqqas, dan l-individwaliżmu kemm hu kraħ. Illallu kemm qed inħossni lonely. Naħseb il-familja kienet importanti ta'. Naħseb istra misna ma taħniex bil-fucking si il-familja naħseb. Imma ma naħsibx li hija neċessarjament il-mudell ekonomiku, naħseb illi hija problema ta' ideoloġija u l-mudell ekonomiku biex naslu għal dal-kompromess. Jagħtik fej, isma' tittamel xeba flus, ħalli fi, insa l-familja, ejja law ħanajdlek jien. U vera ikun hemm parti mill-mudell ekonomiku li huwa predatorju, ma l-komunizmu l-istess ħaġa jgħidlek, il-merkantilizmu l-istess ħaġa jgħidlek, il-feudalizmu l-istess ħaġa jgħidlek, tini, sistema. Il-moment li inti ma tibqax titfal familja bħala l-ogħla valur, inti ħassir priża għal kull sistema oħra. Issa hekk ċertajna qegħdin fil-kapitalizmu. Jista' jkun. Yes! Għaxu moħħu biex jirbaħ, fim? Le, wejja! Jiena moħħu biex niddiskuti. Jina qiegħed biex niddiskuti. Ma hu jrid jirbaħ. Akkosta kollox. Imma qed taraw. Tara l-kapitalizmu x'jagħmellek, tara l-kapitalizmu x'jagħmellek. Le, jiena qiegħed biex nasal kompromess miegħek. U jani ċajta mhux ovvja. Jien m'iniex niddibatti, jien qiegħed hawnhekk biex nipperswadik li għandi raġun. Imma perswadejtnix, għaliex? Ultimately, min qed igawdi minna din huwa in-negozju. Ultimately, bottom line, in-negozju. Xi 5 snin kull sena. Ara kemm jien ikra. Ara l-krua ta' wiċċi. Ara dwejja l-għandi. M'għandix dwejja li jien kuntent ħafna. Dimmara bomba. U kuntent ħafna fajti. Imma good luck to me, good luck to me, nirriski, għamma sekk infalli. Li jien ma rridekx tfalli jew jien ma rridekx ma tagħmilx il-flus, mhux dak il-punt. Il-punt l-ewwel net li inti għandek tkun mhux inti mal-businesses il-kbar għax inti ma immaġinax li ddawwar lira tajba ħafna b'dax-xogħol li tagħmlu. Mażarati jew. Imma l-businesses il-kbar aktar kemm tagħmel flus, aktar u aktar jekk dak il-flus qed tagħmilhom minn affarijiet li ma jżidu xejn mal-bini pereżempju added value ma jżidulna xejn. Allora kif ħanagħmlu biex nagħmlu inqas minn dak? Mela, ħansaqsik forsi nista' nasol soluzzjoni. Mela, inti qed tgħid li l-bini ma jżid xejn u naħseb hemmhekk mhux ma jżid xejn naħseb jagħmel iktar rebus milli għandna bżonn biex indawru r-rota ekonomika. Vera hemm l-argument isma' xorta nħallsu t-taxxa, xorta ngħinu l-welfare state, whatever. Però naħseb illi wasalna fi żmien fej irridu nsibu mudell irridu nsibu industriji oħrajn. Sewa, naqblu? Jien naħseb kollox irridu nbidlu, ma insomma. Kollox, ġifieri anke l-mod kif naħarġu lejn ix-xogħol ix-xogħol ta' 40 sena oħra mhux se jkun l-istess, ġifieri ibda l-AI. Naħseb anke aktar 5 snin oħra. Imma l-eċitament li għandna bl-AI, insomma, issa hija evidenti li l-AI huwa tajjeb ħafna biex jagħmel xogħol tal-moħħ. U ħażin ħafna biex jagħmel ix-xogħol tal-id. Ġifieri tal-ġenb biex jiktibelek ittra, imma ma jafx minn fejn jibda biex jimpostaħilek. Sa kif isser illi l-affarijiet kollha li konna nemmnu fuq is-suq tax-xogħol li kienu jgħidulna l-mami studja ħaddem moħħok importanti li tkun taf f'moħħok għaliex ix-xogħol tal-moħħ iġiblek il-flus u jekk ma tistudjax u tkun tajjeb f'moħħok tispiċċa tiġbor iż-żibiel. Dik ħataqaleb rasa l-isfel jista' jkun. Jiġifieri dak ifisser li l-AI 4 ijiem oħra se jkun kapaċi jagħmel ix-xogħol tat-tabib aħjar mit-tabib. Imma mhux se jkun kapaċi jagħmel ix-xogħol tan-ners, għax ix-xogħol tat-tabib essenzjalment huwa li jara x'għandek, jiddeċidi x'marda għandek u jordinalek il-pinnoli jew whatever il-mediċina. Dik l-AI jaf jagħmilha ħafna, jekk ikollu d-data tajba, anzi jaf jagħmilha ħafna ħer mit-tabib, ikollu id-data points tal-history tal-familja kollha tiegħek, ikun jaf eżatt il-history tiegħek, ikun kapaċi anke jgħidlek li ismak ma toqgħodx attent u ma tkollx did-dieta. 5 snin oħra l-ħares qatt jaf joħroġlok kanser hawnhekk. Il-tabib qatt ma jaf sta jagħmilha jew ftit tobba jista' jagħmluha. Imma l-AI bl-intelligenza kollha tiegħu mhux se jwaħħallek dejb. Dak in-ners irid waħlu. Jien kieku għandi tifel illum qed jistudja m'iniex konvint, ma nifhimx biżejjed, imma m'iniex konvint li ngħidlu mural tabib.
kważi. Ġifieri kollox ħajjinbidel ta' taħt fuq. Waħda il-job mark ġifieri għal xi qed jistudjaw fil-fema tiegħi il-Ministeru l-Edukazzjoni f'Malta din mhux qed nindunaw jew ma nafx ma issa evidenti li ChatGPT jaf jagħmel ix-xogħol kważi tal-ġurnalist iktar milli jaf jagħmel ix-xogħol ta' dak li qed jipprinti l-gazzetta. Ta' dak li qed jitwihom jew xi jagħmel jew li jimpostom joħodhom rawlem ta' deliveryman li jieħu l-gazzetti fil-ġismu. U din ma ngħidix b'disprezz, ma ngħidx iridu naraw we need to rethink. We need to rethink anke għaliex bajnaw aħna suppost. Qegħdin naraw kif ħanħadmu inqas. Mhux kulħadd jara kif il-qabeġ ħajħadem aktar. Din li taħraqnien, suppost aħna qegħdin f'punt fejn qed naraw kif se naqsu mix-xogħol biex nimlew il-ħin b'affarijiet meaningful. U mhux jiġi l-gvernijiet. Daw l-affarijiet meaningful x'numa? Affarijiet li trid int. Hawn minnu meaningful għalih imur jgħin fil-festa. Għamlu meaningful għalih joqgħod id-dar ma' tfal rabbi tfal li sajrilhom. Meaningful li trid int. Tagħmel entrepreneurship żgħira on the side jien naf xi ħaġa ma nafx artiġjanat, whatever li trid indaqs kemm affarijiet meaningful. Tibda grupp tal-yoga jew tal-mixi. Xi ħaġa li timlik bil-fer. Ħafna nies għandhom xogħlijiet li ibatluhom il-fer, mhux biex li jimlewhom m'għandhomx meaning. Issa mhux qed ngħid li x-xogħol ma jistax jitik meaning, tista' ġib meaning mix-xogħol. Min ma naħsibx li għandna bżonn naħdmu daqskemm qed naħdmu u l-istess meaning ikollna xorta. Jien proponent kif taf inti Tal-4-day week. Tal-4-day week. 4-day week volontarja. Volontarja, ovvjament, mhux kollox volontarju. Għax inti taħdem ħafna, ma spjegajt li taħdem ħafna għax huwa l-post minn fejn iġib il-valuru meta l-autostima jew u meta ma tkunx qed taħdem tiġi ftit anzjuż. Ma dak huwa li bdejtlek bih, l-argument li bdejtlek bih. Imma llum qed nirrealizza li forsi ma kienx daqshekk ideali jiena ilni 13-il sena fil-medja. Il-ferħ u s-sodisfazzjon tal-ħajja inġibu is-self is-sense of self-worth inġibu biss jew kważi biss mix-xogħol. Illum li qed nibda naħseb biex nibni familja qed jiddispjaċini li ma nfestejtx aktar. Li nġib il-ferħ mill-affarijiet li mhumiex tax-xogħol. Għax il-konsegwenza hi li llum x'in nitlaq mix-xogħol ma nkunx nista' nsib ferħ f'xejn aktar, ma nsibx ferħ fin-natura minn kellet ingerger kontra l-bini, ma nsibx ferħ fis-safar minn kelli rrid li n-nies jaħdmu inqas biex forsi jsifru aktar. Ma dik hija problema personali tiegħi. Li naħseb jagħmel punt kruċjali hemmhekk li hija kemm minna hija problema tas-sistema, sistemika, u kemm hija l-għażla tal-individwu. Mħalta. Jiena naħseb li s-sistema jien mhux qed nipprova ngħid għax il-wejża kelli argument miegħu dakinhar u kellu biċċa raġun. Jien mhux qed ngħid. Jien mhux qed ngħid li n-nies m'għandhom tort ta' xejn jew m'għandhom responsabilità ta' xejn. Jiġifieri u mhux qed ngħid li kollu tort tal-mentalità tal-business li daħlulna f'moħħna, però illum tmur fejn tmur is-social media b'mod speċjali il-ħin kollu tfakrek li int insuffiċjenti, li m'intix biżejjed, li tittaħdem aktar, li tittonfoq aktar, li tixtri aktar. Il-ħin kollu. U dik ma tħallikx tgħix f'sensik ferħan. F'sensik ferħan, mhux hekk rid ngħid, imma insomma ftehmna. Il-ħobża tal-Malti. Il-ħobża tal-Maltin minant il-Maypole. Naħseb li rridu għawek niflu naqra fejn jibda l-obbligu ta' sistema jew ir-responsabilità ta' sistema u fejn huwa ir-responsabilità tal-individwu. Jien naf nies li fucking miljonarji u daw xorta jgħatmu 14, 15, 16 zija kuljum. Jien naf koppji li huma finanzjarjament stabli, ma jonqoshom xejn daw. Eġu f'punt jgħidu, stra, ħani, nixtru second apartment biex nikruħ. Mhux kollha minn tasli ma sewa, ma kont se ngħidlek jiena dik stereotip, kien sistema kera. Qed nistereotip. Però dik il-verità li hemm min mhux għax għandu bżonn, mhux għax is-sistema kapitalista mhux tħallik tlaħħaq. Le, għax min għax isib il-valur tiegħu għandu bżonn ikellem it-terapista għax fl-aħħar mill-aħħar għandek ħajja waħda u trid tagħmel ħafna affarijiet oħrajn. Jew forsi leġi tkun jinnaf il-Michael Jordan tal-iżvilupp Malti, whatever. Però hemm min ukoll illi sempliċement irid
standard of living aħjar. U jekk taras lejn l-annimali kollha tad-dinja, daw kollha jridu standard of living aħjar. Il-moment li l-qattus inti tibda tieħ il-wiskas kuljum, jibqa' jiġi għandek. U kemm ħadd wiskas, daħħa jieħu. U jista' jsir obes, u jista' l-madduffi jaħraw bil-kemm isib jaħsel l-patata mis-suq. Alright, sorry. Graphic. Mill-aħħar li ġejtaw 3 snin ilu, id-dekadenza tħossa fl-arja. Kompli, titlif xil-film. Le, għandi teorija oħra fuq. Għandi teorija oħra fuq, ma ninsewx fuq id-dekadenza. Importanti għax għandi teorija li il-bniedem importanti jiftakar li kull min għandu wiċċ għandu kol toqba tas-sol. Imma dik hija ipotesi teorija, iktibili fuq l-iskrin ħalli niftakar nitkellmu dwar. Mela, ġifieri irrid naraw dawn in-nies biex għandi nindaħlilhom jien, tixtieq tiniflet għamil Madonna tit. Jiena imma li joġobni l-kapitalizmu li ħadd ma jisforzani, vera, mela, mhux li nkollu jkun hemm il-messaġġi u l-pop-ups u għandna r-reklami u biex nara video ta' Piers Morgan irid nara għandna sitt reklami tal-Bolt u mbagħad tal-Wolt u mbagħad għandna eToro, would you like to invest lex alla bibajni jien. Imma il-parti sabiħajja li jien għandilha li ħadd ma jiġi għajli isma' inti bil-forsa taħdu għandha 12 siegħa. Jien nista' nagħżel li jisma, għanna l-ħaq ċertu livell finanzjarju, jgħed stabli, issa jena naqasna għamil-ħin, il-mara naqasna għamil-ħin. That is the beautiful part of it. Unħos, il-nis zgur li jem zazax li mux il-ħu, dik zgur, nafum. Għana nitkellmu fuq min ikun jisofti iktar kontu. U daw kiridu naraw jekk inti m'għandekx flus, xħan għamlu dwarhom. Ġifieri jena naqbel li l-istat għandu l-dawk iż-żazax narawx ħan solvu dik għandha bżonn tissolva imminentament. Però hemm min jien naf min jaqlaq għandna 5,000 euro fix-xahar ta' għallu jgħidlek ma jlaħħax. Skont x-lifestyle tgħix. Hija mhux hekk naqblu. Mhux hekk. Imma dik mhux il-kapitalizmu. Il-kapitalizmu joffrilek l-opportunità li isma' jekk trid taqbad il-Luna Park u ma tinżilx minn fuq ir-roller coaster ġimgħa sħiħa tista'. Imma tkun għandna beċċunu. Mux il-kapitalizmu, ġvi jista' jkun concoction ta' affarijiet, jista' jkun biċċa minna l-kapitalizmu, biċċa minna dal-ħafna movimenti li nħolqu fl-aħħar 20 sena, illi l-mara suppost, illi jekk il-mara ma taħdimx m'għandix valur. U minn fejn ġie din li x-xogħol tal-mara tad-dar m'għandux valur? Minn meta nħoloq il-GDP. Għax il-GDP qatt ma kkalkula dak ix-xogħol tal-mara tad-dar, il-GDP jikkalkula biss xi produċu n-nies. U minn hemm inħolqod il-mentalità li jekk inti ma tipproduċix xi ħaġa li tista' tikkalkula bil-GDP, allura jitek qas teżisti ma jteżwel ma tkunx hawn. U we overlooked dawk in-nisa kollha li kienu qed jagħmlu daqstant xogħol tajjeb imexxu l-familja x'il-familja kienet tmexxija l-mara għalmenu f'Malta, l-familji kollha n-nisa kważi kienu jmexxuhom il-valuri in-nisa kienu jmexxuhom. U we overlooked completely dak il-ġid kollu. U għedni l-om, inti għadek id-dar u li għed tmur taħdem ta' u għaj jisisa. U jek ma tmux taħdem maċ il-raġel li tizommok. Issa, again, I'm all for li nisa joħorġu jaħdmu. Jina għetlek il-bira xen il-tqajna illi jina nishtiq illi il-mara dejja barra f'dal-kast tkun il-breadwinner u jiena noqgħod id-dar jekk tkun possibbli xi darba fil-futur. Fi m'għandix problema li jrid ir-raġel. Imma din hija idea li nħolqot issa li inti biex ikollok xi tip ta' valur fil-ħajja trid taħdem sa mit-sena ilu. Il-mara kienet tkun id-dar, whatever, di natura jidher li l-mara hija l-homemaker u r-raġel imur exploring the chaos u creating order from the chaos to protect the family. Imma din l-idea issa kulħadd qiegħed hemm barra exploring the chaos, fair enough, għax issa the world is safe enough for women to venture out there as well. Qabel ma kienx, ara naħsbu li n-nisa setgħu jagħmlu qabel ukoll di, qabel ir-raġel kellu jmur fil-ġungla, and that's fine, ma jimpurtax. Issa the world is men conquer the world and safe enough for women to venture out there, issa kulħadd qiegħed hemm barra u d-dar vojta. Issa għandna bżonn il-familja, issa ġejt fi klimek hawn. Il-familja strina, issa kulħadd qiegħed ix-xogħol. Imma di għandna bżonn nagħmlu. Naqblu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Pero fuq il-biċċa ta' GDP, naħseb illi
il-GDP namlu tajjeb li nħarsu lil-len mill-GDP. Importanti li bdew xi darba, meta se nibdew? Hija xi ħaġa mill-GDP. importanti. GDP biss. Jien naħseb kultant inħarsu lil mill-GDP. U x'inħarsu. Sta nagħmel il-punt. Iwa, Sta nagħmel le, fucking ma- punt wieħed dak ismek fuq il-ħajt, dak ismek fuq il-ħajt. L-aħħar kwarta int biss L-aħħar tkellem. kwarta. Int biss tkellem. Ir-rewindjawh, il-gideb li jikdbu daw. L-aħħar kwarta tkellimt int biss. Arawhom U tajtek l-estremisti raġun. tal-Partit Nazzjonalista, arawhom fejn qegħdin. Arawhom bibtana gideb faċċat fuċkom. Ejt, kont se tgħid. Il-naf xkont se ngħid. Il-GDP. Il-GDP. Tajjeb li nħarsu lil-en mill-GDP, imma ma ġaħalla ma nagħmlux scapegoat mill-GDP. Mhux qed ngħidlek. Il-GDP mingħajru insa kollox, ta' insa l-welfare state, insa l-pensjonijiet, insa ċekkiet ta' disabilità, kollox. Se tal-GDP per Imma eżempju. nħoss li kultant id-demonizzajna għajna. Ma tħallinix namlu lira, Mark. Le, jista' jkun li fil-GDP kellna insibu modi kif ninkludu wkoll il-valur tax-xogħol tad-dar pereżempju. Għax ma nkludejniex, qatt ma tajna kasu għax importa, għax ma kienx importanti dak u l-importanti li kulħadd Imma il-GDP mhijiex invenzjoni. Sa nispera li mhux se naża fact checker jekk għandi żball. Hija invenzjoni tal-ekonomisti. Imma tal-ekonomisti kemm ma titfaħħix fuq l-screen. Il-GDP, għali għajdi, il-GDP hija fucking invenzjoni tal-kapitalisti. Mela, ħana tal-mux ħaġa. tal-ekonomisti kienet. Marx kienu kamaristi. Tal-ekonomisti li kienu qed jaħdmu għal-gvern li kellu bżonn jara li n-negozju jibqa' dej tajjeb. Ajma. Jien naħseb qed tikdeb. Ok, iċċekjani. Mela, the first basic concept of GDP was invented at the end of the 18th century, 17 xi ħaġa. 17 xi ħaġa, guys, is golden era, Golden era. U kien jagħmel sens dak iż-żmien biex ngħidu kollox. Le, il-GDP fil-bidu kien jagħmel sens. Le, m'hemmx għalfejn nitkellem ma importax. Le, isma' imma int. Biex toqgħod titkellem waħdi. Biex toqgħod titkellem waħdi. Għalfejn tistieden in-nies. X'tistidinhom tagħmel in-nies? Tagħmel programm bħal dawn bħal ta' Emi Bezzina, waħdu hekk fuq il-mejda u għandu valur ukoll, ġifieri u tkellem inti biss. Ħatajt kontra Emi Bezzina? Le, assolutament li le. Inti tobot il-piżelli. Almenu Emi Bezzina ma jistadix in-nies jitkellem fuq. Nista' nkompli neduka. Almenu jitkellem waħdu. Isma' l-udjenza tiegħi tħobb min li kollha naqra edukazzjoni sewwa. Jien qed nipprova ma naqax tantu boring dal-podcast. X'boring? Kemilna. Ma għaddi tal-kemilna. Għalfej ħankejlu kollox bil-kwantitattiv. Għalfej, enjoy the moment, dan il-moment, din is-sekonda. Mela, the modern concept was developed by the American, il-parti li jmiss għan itkelmu fuq Alla. So, the modern concept was developed by the American economist Simon Kuznets. Jistema ħafna Sovjetiku. In 1934 and adopted as the main measure of a country's economy at the Bretton Woods Conference in 1944. Ma ninsewx 1944 kienet is-sena li ovvjament il-kbir punent erradika mux għal dejjem il-fasċizmu mill-Europa, ma nafx xandu xaqsam. Ma din il-konverzazzjoni, il-GDP, ovvjament, u importanti ma għall-ħares nibqaw is-sankejlu il-benessri ta' soċjetà ekket namlu. Iwa, kompli, josab. Ekket namlu, iwa, kompli, ma nafx. Kompli, kommetlek li ekket namlu, issa tista' tkompli. Issa, inti familjari mal-ġerarkija ta' Maslow? Iwa. Sewa, mela. Jiena nħoss illi anka bħala soċjetà, ġifieri il-ġerarkija ta' Maslow tirrefletti ruha kemm fl-individwu, kemm fil-familji, kemm fil-komunitajiet u s-soċjetajiet, kemm fil-pajjiżi, u aħna maħniex eċċezzjoni. U jiena naħseb illi Malta wara li ħarġet mit-tieni gwerra dinija, wara li ħadet l-indipendenza, wara li mbagħad bdiet tibni l-ekonomija tagħha, naħseb li bil-mod il-mod ħriġna mill-ewwel skaluna tal-hierarchy of needs li sfortunatament hija bażika ħafna. Hija isma' għandu kulħadd xiekol, għandu saqaf fuq rasu kulħadd, għandna edukazzjoni għal kulħadd, għandna healthcare għal kulħadd. U dawk l-affarijiet ma tantx jieħdu in konsiderazzjoni
jekk hux qed nibnu sabiħ, jekk għandna xfera l kulħadd, jekk hawnx ir-rule of law. L-ewwel affarijiet illi biex tibda taqdi huma l-eżiġenzi ekonomiċi. Issa jien naqbel miegħek, żgur naqbel miegħek taf naqbel miegħek, li rridu nħarsu lil mill-GDP, imma naħseb illi ħafna drabi hemm istanzi fejn naħseb li il-GDP minkejja li xorta nħossu li huwa importanti ħafna niddeċiedu illi naħdmu xi daqsxejn kontrih. Nagħti eżempju. Il-mod illi nrabbu l-annimali sewwa biex imbagħad eventwalment isiru ikel għalina. Meta tħares kif jagħmlu għall-Amerika pereżempju, hija ħafna iktar cost effective u ħafna iktar brutali u ħafna iktar fi ħafna iktar gwadan u ħafna iktar faċli milli nagħmlu aħna fl-Ewropa. Aħna ddeċidejna fl-Ewropa illi ċanga xorta ikolla u ħadd ikolla prezz raġonevoli. Però tistax tinfaqqa antibiotics sa ġimgħa qabel ma timmassakra u mbagħad titmaħħa l-itfal. Dik fiha nfisha dik tmur kontra l-GDP, dik tmur kontra l-interess ta' kemm ħanamlu iktar flus. Mhux hekk. Qed tifhem, ġifieri kultant ħafna liġijiet u policies imorru kontra. Eżatt, jipproteġuna Mela. minna nfusna għad-detriment tal-GDP. Iva, issa along the way imbagħad għamilna policies oħra li taw biss każ li kienu biss intiżi li nkomplu nkabru il-GDP. Mhux maħabba l-welfare state u s-soċjaliżmu problema. Malta għandha bżonn u l-welfare state għandu dawk il-problem li qed inti wkoll vera. Hemm teorija ekonomika illi iktar kemm tgħinu lill-poplu iktar jibqa' lura. Qed taqra Thomas Sowell inti. Le. Imma di teorija fis-sens probabbilment minnu ġejja ma nkun smajta u rajta f'postijiet differenti. Fejn rajta inti? Ktieb ta' Rutger Bregman jidhirli. Humankind. Le għandu ktieb ieħor. Jo Humankind jew ieħor. Anyway, imma l-puntu illi l-idea illi l-individualizmu, it-teorija tgħid illi m'iniex kapaċi, m'iniex bravu biżejjed biex nispjega, ma li l-individualizmu li qatt jaħseb għal rasu fil-verità jolli l-standard of living ta' kulħadd. Għax hekk inti taħseb għal rasek u tkun iktar bravu minni ikollok job aħjar minn tiegħi, tkun tista' titħallas iktar u li it-drives mi biex nagħmel iktar. U fl-istess waqt jekk il-gvern qed jenni ħafna u naf li naqa sensi bix-xibka tal-gvern tilqani, nagħmel inqas effort biex inkun aħjar, biex nabskilja, biex inkun highly productive, u allura nagħmlu inqas nikkreaw inqas ġid. Ġifieri l-idea hi li ma tara l-ħadd jorqod barra ma tgħinx. Għax inti meta tara l-ħadd jorqod barra ta' tifel tgħid ma rridx norqod barra bħalu. Ġifieri ġifieri l-ekonomija għandha dik il-faċċata daqsxejn stramba wkoll. Illi jkun hemm ftit nies jorqdu barra, tista' jibbenefika l-pajjiż kollu minnha għaliex kulħadd jaħres li jiena jekk ma noqgħodx attent nispiċċa bħal dan, mela ħa naħdem aktar. Mentri tkun taf li l-pajjiż jiġrilek jilqalek u joħodlek dak il-benefiċċju, dak il-benefiċċju. Tirrileksja, u meta tirrileksja ma nolewx flimkien fis-sens. Anzi, iżżommna lura, żomm il-kulħadd lura. U mbagħad anke minnu highly skilled x'inhi mura l-paga iktar għolja laqqas itih. Din hija raġuni għalfejn Malta għandna nies highly skilled li ma jistgħux jġibu pagi daqskemm forsi jixrilhom. Għaliex għalfejn? Għaliex inti tmur għall-paga u dak li qed iħadmek jaf illi int m'għandek imkien aktar fejn tmur, illi m'hemmx ħafna competition, allura m'għandux għalfejn jgħoddilek il-paga. Ma insomma, minix bravu bizzejiet, jew minix well read fija bizzejiet, intis bizzejiet biex nispjega, u forse nieħu l-iżbalju nispjega. Imma in a nutshell dak li ġiri ħafna welfare, naqbel miegħek ħafna welfare jista' jikkrea dil-problemi. La jien ma ċekk, Le, ġifieri jista' jkun għatlek speċjali għandna bżonn niġġeneraw iktar ġid biex inkunu nistgħu matnu l-welfare state u għalhekk fissajna fli inkatru żjed ġid, però inserta u qed nisimgħek b'ċertu faxxinu għax dal-aħħar qed naqra ħafna Thomas Sowell. Thomas Sowell ma smajġ bih. Thomas Sowell tella fuq l-iskrin. Huwa ekonomist Afro-Amerikan. Da minn Chicago, kien għal żmien twil komunist, kien Marxist, minkejja li anka ġifieri eventwalment mar Harvard School of Economics
U l-allim tiegħu kien Milton Friedman li kien l-apiċi, l-apoġġew tal-kapitalizmu modern, baqa komunist, sakemm mar jaħdem. Jidir li dak li kiteb il-op-ed fi New York Times li kien jgħid capitalism is about maximizing profit. Iċċekjawni, fact check me on this. Milton U Friedman. bdija, u fottina kollha, iċċekjawa. Jekkux l-op-ed ta' New York Times ta' Milton Friedman kienet. U kulħadd qal ijwa di tajba strak maximizing profit. Jekk kitibix jew le ma nafx. Ma ċċekjaw. Pero jgħida, le smajtu jgħida dil-ħaġa. Smajtu jgħida. Pero ovvjament tal-policy maker li inti maximize profit ma jena ħanħares l-interess tal-pubbliku. Dik hija problema li aħna m'għandix negozja, m'hemmx dak il-struggle, eżatt, dak il-yin and yang, dak il-order and chaos. Alla ma jeżistix, man. Jew nis li ma jafux il-negozjaw. Il-politiku biex jgħix irid il-businessman, dik il-problema. Allura jaħdem, għandu bżonnu, jkun ftit jawis jekk mhux fuq is-sodda mimdudin, almenu bil-qiegħda fuq is-sodda flimkien. Ma wieħed irid jara għalfejn iħoss li għandu bżonnu. Għax jaħseb li jekk in-negozju ma jagħmilx biżejjed flus, jikrolla kollox, u tikrolla l-partit u l-ekonomija u kollox, u forsi vera. Ma huwa għalija dak huwa ħsieb monokromatiku ħafna, u ħsieb illi jeżibixxi tip ta' politiku illi huwa immatur u bla viżjoni. Ma sorri ġviri, ma narax politiċi f'Malta, għad nirid nara politiku li qiegħed f'leadership position li vera influenti li mhux hekk ta'. Jena naraw it-tnejn jibżgħu min-negozji. U jekk il-partit iż-żgħar jikbru biżejjed, jibdew jibżgħu ma' wkoll. Inti titħajjar. X'nitħajjar? Fuq x'qed jitkellmu. Jitkellmu fuq Politika. Friedman Doctrine. Politika. The social responsibility of businesses is to increase its profits. Mela, interament. Għalfej, mux ovvja, increase my profits, jien namel iktar flus, nimpiega iktar nies, namel iktar podcast. Oh, mela, tajjeb. Issa nqogħdu naraw il-podcast tiegħek. Mux ġaqbilna li din hija problema ta' policy li l-gvern li tita flus. Mur għamel xi ħaġa li hija constructive. Mur għamel xi ħaġa li ma tifqax b'Malta bil-barranin. Mur għamel xi ħaġa illi mhux għandna kull kantuniera kollha trapu storbju għandna Jack Hammers u żejt kullu kien. Mela kont qed ngħidu fuq Milton Friedman u Thomas Sowell imma mhux se tnessini wara tgħidli jekk inti se toħroġ għall-politika. Bażgar Thomas Sowell eventwalment insomma mar jaħdem mal-gvern, għamel xi 20 sena Marxist. Studja taħt Milton Friedman u b'xorta Milton Friedman ma perswadih, għamel sajf wieħed jaħdem mal-gvern u ġi konvint li l-gvern żgur mhux is-soluzzjoni. Mbagħad beda jistudja iktar u għandu ħafna kodba ma kemm il-ktib għandu minn dar raġel. Da 82, għax 82 għandu xi ħaġa u s-sena l-oħra ħareġ ktib ieħor. Vera nirrakkomanda ħafna, jitkellem ħafna fuq l-inugwaljanza li hemm bejn nies Afro-Amerikani u nies bojot u l-bqija 94 għandu Madonna. 94, bro. Għaw tismaw jitkellem ġifieri u one luċidu b'mod inkredibbli. Two, the wealth of knowledge li għandu. Insomma, nirrakkomanda ħafna. Thomas Sowell li għalih is-soluzzjoni hija ġifieri hija il-kapitalizmu ġifieri. Li l-kapitalizmu joffri l-lodda biex inti tinqala mill-mara li tkun. U anka probabbli u għandu l-bajs tiegħu għax hu twieled downtown Chicago fejn kien hemm ħafna crime, fejn kien hemm ħafna nuqqas ta' opportunitajiet li kellu hu l-vantaġġ li jara li kellu familja nukleari illi dejjem għaltlu isma' inti importanti illi m'intix inqas minn ħadd ieħor. Qed ħaġa studja tielet ħaġa dejjem trid taħdem. Fida minn meta kellu għandna xi 14 kien jaħdem bl-ewwel post office u mbagħad qassam hekk u mbagħad jagħmel id-delivery. U di sawret fih din eventwalment din l-apprezzament meta ħares lura lej il-ħelsien illi joħloq is-suq ħieles. Thomas Sowell, insomma, Thomas Sowell u l-ideoloġija li kont titkellem naqra dwarha inti di l-idea illi iktar ma nkunu individwalisti
fil-verità perikoluża ħafna dik. Ħafna, Fil-fema ħafna tiegħi, fil-fema tiegħi vera perikoluża. Hija ta' Ma dik hija- oriġinalment ta' Ayn Rand. Rajtu Ayn Rand dat l-axrad. Le. So Ayn Rand kienet din il-mara minn għalija Russa, Ċekkja jew Ukrena xi ħaġek. Ayn Rand, A-Y-N, Rand, R-A-N-D. U di minn għalija late 40s, early 50s xi ħaġek, marret l-Amerika u għax ħarbet mill-Unjoni Sovjetika fej kienet oppressata mill-komuniżmu, i intelligenti ħafna, i filosofa intelligenti immens, però minħabba li kella rabja kbira li l-komunizmu abbraċċa dak kollu li huwa kapitalistu, dak kollu li huwa l-individualizmu. Ovvjament, il-komunizmu huwa kollettivizmu u l-kapitalizmu huwa individualizmu. U ħolqod din l-iskola, speċta, issa tista' skola, School of Thought, li jgħidulu Randianizm, minn għalli jgħidulu. U minna ħarġu nies bħal Henry Kissinger, bħal Alan Greenspan li kienu mbagħad eventualment imexxi il-Federal Reserve, daw kienu jintaqgħu għandna fis-salott tagħha, u toqgħod tippritkalhom, u ħafna mill-policies daw li aħna nsejħu neo-conservative policies ħarġu minn dil-Ostra Russa, ġifieri, minn dil-filosofija ta' dil-Ostra Russa. Interessanti immens, però kull min jikkonsma l-affarijiet li jiera nippreskrivi fuq dan il-podcast, importanti li jagħmilha b'mod li jiftaħ moħħu għall-possibilità li mhux żgur għandhom raġun. Mela, fuq il-politika, ħad toħroġ għall-politika se tagħmel. Qatt ma kien hemm qed jistaqsi l-Franco da Bono jekk xajor. Qatt ma kont fil-politika, m'hemmx ħadd ma qed jistaqsija dil-mistoqsija. Ma għandek ħafna idejat tajbin. Ġurnalist u fil-ġurnaliżmu qiegħed u x'idejat tajbin, dawn mhux idejat tiegħi, dawn idejat li rajthom u smajthom f'postijiet oħra. Ma taf taqsamhom? Inti milli qed nara llum mhux se tivvuta li ġifieri kien noħroġ, kont se noħroġ. Ma tintik donation irranġaw. Le, il-verità hi illi il-kunċett tħajjarni, nispera li ma nagħmel qatt. Il-kunċett ħajrek? Mhux il-kunċett, ejja ma naqgħodux ndur mal-lewża, nitħajjar noħroġ. Imma nispera li ma nagħmel qatt. Okay, ovvjament huma żewġ huwa paradoss dak li għadu kif għatli. Laqas xejn. Hemm xi ħaġa li vera nixtieq. Imma vera nixtieq li ma nagħmilix. Le. Jien nista' nitħajjar impejjeb is-sigarri ta' Kuba. Nispera li ma nibdix, għax forsi ma nkunx naf. Sewa. Mhux hekk. U xi beżżak dwar il-politika allura? L-ektar ma jgħaddi żmien iktar qed nagħti valur il-familja u qed nipprova nibnija jien issa l-familja tiegħi u qed nibda nifhem kemm ittikfer il-familja. U nibża minn innifsi nibża li di tal-politika hija oħra biċċa xogħol oħra li qed nipprova nġib il-validation minnha u ma rridx li tkun hekk. Nippreferi nħossni ferħan mal-familja milli nħossni ferħan għax qiegħed fil-politika u qiegħed fil-Parlament. U jien nitkellem kif titkellem inti ħafna mal-politiċi, il-ħajja tagħhom hija diffiċli ħafna diffiċli. Il-ħajja tal-familja ta' politiku hija sofferenti immens. U għalhekk nixtieq li qatt ma nagħmilha. Nispera li x-xewqa li għandi ma tikbirx iktar mill-idea loġika li ma nagħmilix. X'tara sofferenti dwar il-ħajja tal-politiku? Għannet li inti tkun available għal kulħadd. L-ebda bniedem u magħmul biex ikun available għal kulħadd. L-ebda bniedem. F'Malta iktar u iktar. F'Malta n-nies jafu lill-politiku mhux lin-nies tiegħu, ma lilu jafu, lilu jridu jisimgħu, ma jridu jitkellmu. U dik ta' jiku ħadd ma magħmul biex ikun available. Jgħidu l-antropologi jgħidu li aħna we can only handle xi 150 meaningful relationships jew aktar minn hekk nitgerfxu mbagħad. Imma unfortunately dawn. Il-biża hija waħda hi tkun available ħin kollu. Jiena tiġri li fil-ġurnaliżmu l-ħin kollu jdoq lil-mobile kif forsi tiġri lilek u ngħid immaġina kien kun politiku. Għax anke jien nifrustra ruħi, ħafna nifrustra ruħi. Għadek regoli ma fuq il-mobile tiegħek? Le. Zero. Mhux biss m'għandix, imma il-problema tal-perfezzjonizmu isa ittellifni milli nagħmilhom għax inti meta tkun perfezzjonist, ara x'inhu mal-problemi. Meta tkun perfezzjonist. Perfezzjonist fisser ukoll li tkun available għal kulħadd, li taqdil kulħadd, li titjoħsib il-kulħadd, li kull min ċempillek qabattu, illi kull min batlek b'xi mod ieħor ma stax tirrispondi dak il-ħin ċempiltlu wara jew iltqajt miegħu.
Jekk inti ma tkunx available għal kulħadd, tħossok illi fallejt. U dik mhix ħelti għal xi ħadd bħali li jħassu għax il-mobile inkollu jduq, insomma. Dik waħda Ma taħseb li huwa reali li tkun fallejt għax m'intix available għal kulħadd? Irrelevanti jekk ix vera jew le, xi tħoss inti, what matters is what you feel. In the sense li jekk forsi tista' tikkonkludi li mhijiex oġġettivament reali. U wasalta dik il-konklużjoni. Imbagħad taħseb li inti kapaċi li tirriwajrja il-mod kif taħseb lejn il-fatt dwar il-fatt illi m'intix available għal kulħadd? Hekk qed nipprova nagħmel fit-terapija ma takes years. Hekk eżatt tagħmel, you have to rewire the way you think about it. Il-problema li f'moħħok tkun tagħmel sens, oġġettivament. Qed nitkellmu fajt tal-moħħ. Imma what matters is xi tħoss f'qalbek. Ġifieri inti tista' tkun oġġettivament għaddej tajjeb ħafna, imma jekk f'qalbek ma tkunx qed tħossha dik, that's what really matters, it's how you feel. L-oħra jew ukoll li l-politika f'Malta tittamel dak li jgħid il-leader. Issa, jien minix dak it-tip li ma nagħmilx jiena naħdem f'tim, kull fejn qatt ma kont naħdem għal rasi, dejjem ħdimt impjegat. Jiġifieri jiena kapaċi naħdem f'tim u kapaċi nimxi mal-viżjoni ta' xi ħadd ieħor, imma l-politika f'Malta mhux sempliċement timxi mal-viżjoni. Jekk xi ħadd minna jiffakja, kulħadd irid jipprova jagħtilu nagħmlu nagħmlu lew mhux forsi u naħarbu l-mistoqsi, imma ifhimni, imma nix kapaċi nagħmilha dik il-ħaġa. I want to call out a spade jew kif jgħidu, ma rridx. L-unika tama li nara biex dil ħaġa ma tagħmilix hi li tkun il-leader, u l-leader ma tkun vera bravu, vera kapaċi biex tagħmilha, ġifieri that's a whole other ball game. Tkun eċċezzjonali biex tkun leader, ġifieri. Almenu tkun il-leader, almenu tkun tista' tinfluwenza b'dan il-mod, imma you have to be exceptional. Good leaders are exceptional. Ma l-affarijiet li jipperturbawk huma illi l-ħajja ta' politiku hija wis demanding mill-ħin tiegħek anke għax inti magħmul ċertu mod li tħoss li ma nafx nieqaf ma nafx naqta'. Tħoss li ma tixtieqx tkun f'ċirkostanza hekk kollok tikkomprometti l-valuri tiegħek għax fotta sieħbek ħajkollok taqra l-linja tal-partit u tajda lill-ġurnalist. Però għalfejn allura hija attradi x'ixbek? X'tant nara n-nies qishom qataw qalbhom. Tant nara helplessness, tant nara illi n-nies qishom ma jistgħux jemmnu li d-dinja jew il-ħajja tista' tkun aħjar, tant qishom irrassenjaw ruhom. Li jiena jemni da ottimist ħafna, għandha ħafna tama għall-futur. Nixtieq li b'xi mod inkun parti minn dik it-tama li ngħidilhom le. This is the best time to be alive and we can make it even better. Kieku għandi viżjoni ġifieri politika noħroġ, ma m'għandix. Ma kieku noħroġ. Għax jien naħseb dal-pajjiż viżjoni ħolma għandu bżonn, ħolma sabiħa. Għalfejn tkun tama l-futur minn fejn ġejja. Di li tixtieq tkun il-persuna li fil-grupp tatina tama minn fejn ġejja di. Kieku kelli nħaffer tajjeb fil-font. Probabilment għax inidli għandi minn meta kont żgħir illi rid inkun jien dejjem kont fit-teatru, jien dejjem kont daqsxejn qisni jekk inħoss li nista' b'xi mod ngħin il dak il-grupp u nsalva dak il-grupp nofri t-tama l-ieħor taf kif u dik tgħinek għaliex ġiblek ħafna validation meta inti tkun dat tip ta' ġifieri oħra għalfejn nibża noħroġ għall-politika għax nibża li xi savior syndrome. Jiena naħseb illi jiena nipprova nsalva l-Malta, imma m'għandix il-kapaċità li nsalva l-Malta. Imma hekk deep down nixtieq illi n-nies ma jibqgħux daqshekk qalbhom maqtuqa, imma someone needs to give them something to hope for. Għaliex Malta ma dikx tgħid ġifieri n-nies f'xed joħolmu fil-istorja tal-umanità, n-nies dejjem ħolmu b'dinja aħjar milli kellhom u dik saqithom il-qudiem. Taħseb li l-partiti għajjew? Kif jgħajja partit imma? Mela partit jista'. Kif jgħajja partit? Interessanti. Kif tajja kumpanija, pereżempju? Taf kif isu wara żmien. Għala kumpaniji li jixbaw jinnovaw. Xbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ
u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li se tinqeda. U jekk titlaqqa 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Di tidher li hija problema tad-dinja ta' mhux ta' Malta. Jiġifieri di l-kwistjoni tal-viżjoni. Aħna 60 sena ilu, 70 sena ilu, il-leaders tal-pajjiżi meta kienu jgħidu għandi viżjoni, kienu jgħidu Nelson Mandela, jiena nemmen li l-Afrika tista' tingħaqad. Ħolma enormi li ħadd qatt maħseb li tista' tiġri. Ħanitilgħu fuq il-qamar, Kennedy. Malta tista' tkun din naqra ta' blata, tista' tkun indipendenti, din naqra ta' blata tista' tkun repubblika. Din naqra ta' blata tista' tkun Ewropea ma tibqax Libjan, tista' tkun Ewropea. Dan ħolm il-kbir li kellna. Fid-dinja kollha kienu politiċi, leaders, viżjonari li jimmaġinaw dinja ħafna isbaħ milli kellna. U b'xi mod wasalna bit-tajjeb u l-ħażin wasalna. Issa qisu qegħdin f'perjodu fejn maħniex kapaċi nimmaġinaw dinja ħjar milli għandna. U allura jew nipproponu tweaks fuq li għandna. Ħanżidlek sagħtejn parental leave, ħanżidlek jumejn maternity leave, u ftit il-pensjoni minn hawn, u ftit by the way, l-iktar li qatt kellna pensjoni, l-iktar pensjoni jitolja. Alla ħares li għandna l-ikbar ekonomija li qatt kellna, ġvidi l-idea li għax għandna l-ikbar pensjoni għamilna xi viżjoni kbira di mi viżjoni ta' xejn. Di bħal meta tkun qed taħdem f'kumpanija fl-aħħar tas-sena tagħmel profit kbir il-kumpanija u jżiduk ftit fil-paga u jippretendu li tgħidilhom thank you għax jżiduk fil-paga. Sorry, jekk għamilna aktar profit it should go without saying li żidni fil-paga. L-istess, il-gvern jagħmel ħafna di l-iktar children allowance li qatt kellna. No shit, l-ikbar ekonomija li qatt kellna l-ħares it goes without saying li suppost għandi l-iktar pensjoni li qatt kelli. Jiġifieri għalija dawk mhux viżjoni, jiġifieri qed nitwikjaw li diġà għandna ħanamillek ftit ġnina wara, ħanamillek ftit ġnina u qed ngħid tal-Labor għax tal-PN naqasna f'x'inhuma biex inkun onest, għaż dawk m'għandu. Jew nkellek kif għamlu l-Amerika. Marrux f'xi viżjoni ta' xi pajjiż tal-pajjiż kif kien fil-passat. Xi darba l-Amerika kienet aħjar u s-soluzzjoni hi li mmorru lura u nerġgħu nġibuha. Imma x'għandna bżonn xi li jgħid in-nies ma jien nimmaġina Malta. Ma nafx kif titmana imma xi trid jimmaġinadi. Għalhekk aħna nimpjegaw il-politiċi biex jimmaġinaw Malta u din l-idea li noqogħdu ngħidu n-nies x'iridu. In-nies mhux xogħolhom li jgħidulna x'iridu, apparti li għalhekk għandna bżonn il-viżjonarji, ġifieri Henry Ford ħobb jgħidha di meta vvinta l-Ford kien qal, kieku saqsejt lin-nies x'ridu qabel ma vvintajt tal-karozza, kienu jgħiduli we want a faster horse. U mhux għax in-nies ignoranti, għax mhux kulħadd viżjonarju. Fil-bidu meta kellna dak in-Nokia, dak it-331 li ma jikisser b'xejn. U kellu dak in-numri, beda texting, kulħadd jibgħat il-messaġġi flok iċempel, kienet ta' dwejjaq li m'għandekx biżejjed buttuni, meta l-BlackBerry saqsew in-nies xi trid imma aktar buttuni għax issa għandi bżonn nittextjaw biex nafas is-sima għax nafas it-tu 3 darbiet, ma rridx ikollu u l-BlackBerry għamlu mobile b'ħafna buttuni. Sakemm ġew u n-nies ħasbu li jekk ridu, sakemm ġew wieħed jismu Steve Jobs għallek inti taf xi trid. Inti mobile bla buttuni xejn jew buttuna waħda. U rajni wieħed jien dak irrid. Dawk il-viżjonarji li jimmaġinaw dinja li laqqas aħna ma nimmaġinawha u f'Malta u nazzarda ngħid laqqas fl-Ewropa u fl-Amerika tal-viżjonarji m'hawnx. Għalfej. Jiena naħseb illi fis-sens. Ma forsi għamil nifrejmi naqra il-mistoqsija. Sorry, parlajt ħafna ġejt anzi ma rridx għax għamilt argument etwal minn 2 minuti. Kif taqbeż 2 minuti attakkaw hawnhekk. Jiena. Ma niftakarix diparti mid-dekadenza. 3 snin ilu stajt nibqaddi għal 5 minuti għafna. Biex inkunu ċari sewa, ma mitlekx it-sokkor 4 snin ilu għadek tajt bija. ċibtomi. Zgur t-sokkor. Jena uċita, inti taħseb l-ħanħalli l-ega għaddejja. Apparti li għaddit sija naħseb diġa u te wieħed biex ġibtu li, ma insomma. Nieħdu kafe. Jinġili nieħu te kull sija. Load up. Tadej bil-randa. Imma da boring xinu jew. Le. Taħseb laħeraw in-nies. Le. Ma, espresso jek jox bokarija, inti titte. Te bil-ħalib, waħda zokkor. Għala tamillu zokkor minn tijaw. Zokkor minn tana. F'kas li ma. Għax l-axħar darba ġejt, fl-ewel belatija kienet bla zokkor, għallora ġibtit zokkor, u t-tini belatija ma kienitx imħawda. Iġifiri fil-kasa u dawn, ħalli l kawni kara. Ħalli. Le, jena ħallu bizzejn. Il-mak. Ektajd il-mami. I'm not a pretty boy, but my mom thinks I'm handsome. Kif waqafna s-sama għal-Pepi malajr?
Għax it-taqbad. Kont se nagħmel argument, imma le mur bul. Ejwa, Mela x'issa- jekk nkun qed nitkellem għala taqbad parla fuqi. Issa, insomma, fidejk il-bulatur qiegħed fid-direzzjoni hemmhekk. Grazzi tal qed tissegwu t-taħdida tiegħi ta' Mark, nittama li qed tissibuha interessanti. Qabel ma nkomplu nirringrazzja l-bibtajn tal-ISS, tal-Maple, tal-Browns permess tal-Gut Health, grazzi għal Kotrikol Istret tal-Alberta, bibtajna tal-Garmin, wellbees.mt u għal-post fejjena namel ix-xija tiegħi, għatasaw MT, wellbees.mt, personalfinanceTool.com, kif ukoll Business Labs, patreon.com/ġomalija, podcast joħroġ nhar ta' ħamis fid-disa, għatlaqna, it-tieni parti jien u Mark Lorenz Amit. Alright, jew tajjeb it-tew. Għadu jaħra. Bit-sokkar tal-podcast tagħna. Xindu unkellmek. Kont ngħidu nuqqas ta' viżjoni. U għamil punt li jiena nikkonkorri miegħu u qatt ma ħsibt biżejjed naħseb dwaru biex intik xi kwalità ta' risposta. Però ħan iktar mistoqsijiet forsi nirriflettu u nifhmu xi ħaġa oħra. Għax aħna tngħidu illi fi żmien bej Mandela, Martin Luther King, John F. Kennedy, niftakarhom dawn il-leaders il-kbar. Daw huma kollha nies li ġew mill-ispeċi tagħna, the human being. L-ispeċi ma nbidlitx. X'inbidel fl-equation kollha biex spiċċajna mingħajr dawn il-leaders anke lokalment. Edi Fenek Adami, Mintoff, nies kbar ġganti. Bġara, x'inbidel? Parti kbira minna biex nkunu fair hija li llum dak kollu li konna qed niġġieldu għalih li kien bażiku ta' Maslow, issa għandna. So what is there to fight for anymore? X'ħolma aktar jista' jkollok jekk għandna ikel kemm irridu. 500 sena ilu kien hemm novella ma kienet vera tajba nistax niftakar l-isem tagħha bħalissa illi immaġinat kif kieku tkun id-dinja utopika, l-utopja kif kieku tkun din id-dinja. U basically hija d-dinja li għandna aħna llum, ġifieri kieku għalek tmur 500 sena ilu u tgħidilhom isma' inti se jkollok ikel kemm trid inti ta' 500 sena asħat ma kien jemnek jew inti it-tfal tiegħek tfal sa ftit snin ilu kienu imut wieħed minn kull 5 kien imut qabel jalaq 5. It-tfal kważi kollha ħajjexu, ħadd ma kien jemnek li t-tfal ħajjexu, mhux se jkun aktar gwerer ta' u l-verità li sa tgħidli Gaza u l-Ukrajna iva, imma 500 sena ilu kien hawn gwerra f'kull pajjiż. This is the best time to be alive. We created a utopia and we don't know where to go from here. U allura, tisma' l-gvern jitkellem, we have places to go għax għandna problemi ta' saħħa mentali kbar, ġifieri għandna x'insolvu, imma jisu ma nistgħux nimmaġinaw dinja aħjar milli għandna għax jisu l-problemi kollha li kellna kważi kollha solvejnihom. Fejn taħseb li qegħdin? That's great, ta' ġifieri ma fil-ġerarkija ta' Maslow. Fil-ġerarkija ta' Maslow fejn taħsbu li qegħdin? Asnaf. Tella l-ġerarkija. Għax forsi hemmhekk tista' tina biċċa mill-indizzju. Jiena intuittivament forsi nirrispondi li ħafna mill-iktar nies li huma viżjonari illum meta ituna affarijiet bħal jinnaf l-OpenAI affarijiet fid-dinja teknoloġika. Però għasin daqstek konvint, speċa, ma nafx, mela, għandek fil-ieħ il-bażiku li huma il-physiological needs, mela, food, water, warmth, rest. Marro, safety għandna wkoll. Safety, security għandna wkoll. Issa, intimate relationships and friends. Fil-fatt x'qed ngħidu issa. F'daqqa waħda, once li ġibna dawk iż-żewġ skaluni, issa qed ngħidu u l-familja aħba. U l-ħin biex inqattaħħom mal-ħbib. Voldiri il-vizjonarju li jmiss probabilment irrid jaqdi dik il-ħtieġa ġofina. Familja. Dak ifisser illi l-ħafna miżuri ta' nżommuk il-bot mid-dar u mit-tfal u mbagħad ta' parsi tingħaqad ma' tfal tiegħek fit-8 jew id-9 ta' billejl ħalli ta' parsi tagħmlu xi quality time flimkien. Inti ma' tfal tiegħek mhux quality time għandek bżonn time. Nikwota lill-professor Anton Grek, il-psikjatra, mhux insew għadit għal-quality time, għandu raġun. Time għandek bżonn. Time mhux biex tilab, din l-idea li inti tfal tiegħek ma taronx biex tagħmel homework magħhom, ma taron biex tilab biss. Jew biex taqattar kol, le inti tfal tiegħek tiġġieled magħhom u targumenta, tistragilja magħhom biex trabbihom sew.
Din l-idea li inti is-sabiħ tal-ħajja u għabis minn dak li hu komdu ma tagħmilx sens. Inti tfal trabbis minn qed jitkellem minn m'għandux tfal għad ma bedix jagħmilhom biex ngħidu kollox. Ma kont tfal. Dik l-ewwel parti tal-esperjenza. L-istragil ta' trobbija hi li jien ninpoġġi bil-qeda miegħek u nkoħħa nisbranak għax ma tix tagħmel il-homework. Kif qegħdin bħalissa inti tfal tarahom biss f'mumenti żgħar wisq. Tħossok obbligat ħafna x'minn tixed qatta biżejjed magħhom u allura kull ma jitolbok kollok ittijulhom. Għax you feel you need to overcompensate, jew to compensate, ha? Minti għandek bżonn li tfal tkun kapaċi tħares li tgħidlu dik ħmerija. Imma kif qed taraħ sija biss fil-ġurnata, ma tistax tagħmel sija tgħidlu dik ħmerija, tittoqgħod tilab miegħu bil-fors. U min se jrabbih. Naħseb fuq dawn il-problemi qed naqblu bil-soluzzjoni naħseb. Naħseb qed naqblu li għandi raġunien u naħseb. Li għandek raġun fuq id-dijanjosi x'inhi, is-soluzzjoni naħseb illi inti il-4-day week jew parti mis-soluzzjoni fil-fema tiegħi. Ma l-4-day week kif ħadd tasal għalija? Families need to reclaim time. Ħin għandna bżonn. Imma mhux ħin li joqgħdu niċċewċu mhux sija lemm u sija law. Ġurnata fil-ġimgħa għandna bżonn. Jekk inkunu imma dirridu nwaħħlu moħħna hemm u nkunu iktar produttivi biex ngħidu kollox. Ma naħsibx li aħna biżejjed produttivi biex naslu. Erdu iktar ġid mela. Le. Irridu nagħmlu. Irridu nagħmlu ix-xogħol. Le, mhux hekk qed ngħid. Mhux hekk qed ngħid. Għax hawnhekk fejn għandu raġun ftit l-employer. Fis-sens illi jiena naħseb li l-Maltin in ġenerali nistgħu nkunu produttivi, nistgħu nkunu iktar produttivi. Ġvien m'għandix dubju li f'4 tiem nistgħu nipproduċu dak li konna nipproduċu f'5, jew qed nipproduċu bħalissa f'5, però irridu naħdmu ftit iktar għax jien naħseb li Malta għandna ħafna nies busy achieving nothing jew almost nothing. Inti tista' tkun biżi għaddej il-ħin kollu ma mhux as-saċ qed tipproduċi xi affarijiet tad-dinja l-oħra, jew mhux qed tipproduċi dak li għandek bżonn tipproduċi. Kif qed tasal għalija il-konklużjoni? U tara fis-settur tagħna, pereżempju, hemm ħafna nies għaddejjin bil-sinhom barra jipproduċu programmi li ma jarahom ħadd. Mhux inbilli tkun għaddej bil-sinek barra. Tkun qed jara ħadd. Kif qed jirnexxilhom jagħmlu il ħaġa ma? Jiddependi minn fejn ġejjin il-flus. Ejja, ġej mill-istat. ħafna drabi kun ġej mhux bil-free market. Le, il-kapitalizmu tajjeb, jien ħadni kemm kelli intervista ma' Ian Borch, imma nasabni rajtu. Jien għadu kemm kelli intervista ma' Ian Borch il-ġimgħa l-oħra u għetlu il-public sector bloated. U m'hemmx bżonn daqshekk nies fih, jiġifieri vera. Nikkonferma di għax kombinazzjoni rajt tal-bieraħ, nista' nikkonferma u nivverifika. Le, mhux ħajj, ifhimni, ma nafx jaħsebu għax fl-intervista għalli transport Malta ħafna nies qed jagħmlu xogħol tajjeb vera. Il-kwistjoni u dejjem ngħidha di mal-gvern hemm nies li qed jagħmlu x-xogħol kollu qed jitbażru mhux qed jitħallsu biżejjed. U mbagħad hemm ma qed jagħmel xejn. Jien ġieli nitkellem ma' nies jaħdmu mal-gvern jgħiduli dil-ġimgħa fuq ix-xogħol jiena kull ma għamilt bat email. Daqshekk. Ma qas nafsu post nagħmel m'għandhomx bżonni jew tawni transfer għal x'imkien fejn ma nagħmel xejn. Ġieli ma mmurx ix-xogħol ma jinduna ħadd. Ituni il-paga biex ma jkeċċunix, għax daħlu ieħor floki. Mbagħad għandek raġun tinħaraq inti li qed tħallas it-taxxa biex tħallas il-pagi ta' dan nies. Malta għandna ftit dil-mentalità, però xorta fil-fema tiegħi l-viżjoni li jmiss hi il-familji we need to reclaim time for the family. Il-familji mhux flus għandhom bżonn. Jew noħdu l-ħsieb. Ma taħsibx li biex naslu għal dik il-4-day week. Kif qed tajtu? Daw in-nies għandhom bżonn ikunu effiċjenti għax daw ħela ta' flus. Meta inti aħna konna naħdmu 6-day week qabel, mhux aħna fis-sens il-mod ġenerali il-ġimgħa tax-xogħol kienet 6-day week fis-seklu ieħor. Fil-fatt il-Kristjaneżmu l-ġimgħa tax-xogħol tiegħu mhijiex mit-tnejn sal-ġimgħa, mit-tnejn sas-sibt Alla ħadem għal 6 ijiem u straħ fis-7 jum, fil-weekend ta' Alla. Għalfejn daqshekk kontra l-Kristjaneżmu allura. Inti tobot il-ġesu, Le, tini ftit ċans. Titlif lil-filek imbagħad. Sorry. Le. Aħna konna 6-day week, għedin 5-day week, u niġu 5-day week. Again, nerġa' nsemmi l-Henry Ford. Għalulu, x'ħat għamil? 5-day week, kif mhix ħadd tipproduċi biżejjed karozzi? Tgħodux tinkwitaw. Għallhom dan nies iridu weekend biex ikunu jistgħu jsuqu l-karozza, jekk m'għandhomx ħin biex jsuqu l-karozza mhux se jixtruha. Jiġifieri din l-idea li ma nistgħux ninżlu 4-day week, kif inżilna 5 minn 6, ninżlu 4 minn 5. 5 minn 4. Le, 4 minn 5 iridu ninżlu. 5 minn Raġan di raġun. Għalli bawiet għal-skurja. Għax ma tamlu għamlu ril. Jina etnejt jawu etjajt għandek raġun, għandek raġun. Ril wahda, taf kan murtajjet. Fuq di naqbel miegħek, għandek raġun, imma
Mela, x'kienet il-mistoqsija l-oħra? Ma kienx hemm mistoqsija. Le għalfej tobot il-Ġesu kienet. Niftakar. Jaħraqni, ma vera jaħraqni. Min? Ġesu, għax jgħidlek tagħmel affarijiet li mhumiex komdi il-ħin kollu. Natu każ. Dawwar wiċċa kien naħa l-oħra. Imxi mili ieħor, jekk xatt jitolbok timxi wieħed, imxi t-tieni wieħed miegħu. Jekk tkun qiegħed x'imkien u tiftakar li huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, mur u ngħidlu sorry, huk ta' għandu xi ħaġa kontra tiegħek, mhux indak xi ħaġa kontra huk. Ir-raġel kien radikali. U fil-kultura ludija hija ħafna iktar, fis-sens pereżempju l-idea ta' timxi t-tieni mil hemm dal-Vanġelu. Imma jien ngħidilkom, ħobbu l-edewa tagħkom, għamlu l-ġit il-min jobotkom, aħfru l-min jagħmlkom ħsara. Jekk xi ħadd jitolbok timxi mil miegħhom xi tnejn, għaliex fil-liġi ludija skjaf inti stajt biss tmexxih mil sa mil. Wara mil bil-liġi rid tittieħ break. Da qed jgħid istra inti aktar mill-iskjaf mur id-doppju tal-jista' jmur l-iskjaf da li ma jiswa xejn. Jew nkella pereżempju moħra, jekk xi ħadd jitolbok il-libsa fl-istess Vanġelu tieħ il-mantar fil-liġi ludija, il-qorti setet il-mantar għall-lut kien qisu biċċa velu li ddawru ma' rasek li kien importanti ħafna biex bil-lejl fil-kesħa u fid-deżert għan-nomadi fil-kesħa u fir-riħ ma jitirlekx ramel f'għajnejk u jżommok sħun kif għandek bżonn. Jekk inti kellek id-dejn ma' xi ħadd fil-kultura ludija, u tgħidlu isma' ħantik il-libsa bran, ħalli tkun taf li ħalsek żgur. Stajt, imma jekk ittieħ il-mantar bran, il-liġi kienet tgħidlek illi bil-forsa l-aħħar tal-ġurnata irid jerġa' jtihulek lura anke ma tħallsux. Daqskemm kien importanti il-mantar, u Ġesu jgħidlek tieħ il-mantar ukoll. Għati kollox. Dik hija. Ituk daqqa, di ovvja, ituk daqqa dawar in-naħa l-oħra. Jekk huk għandu xi ħaġa kontrik, ma jekk hija. Fil-dottrina Kristjana, għalfej. Għamiltom Elija żgħira f'daqqa waħda. Għalfej l-għażla hija li nagħtu każ dak li għal Ġesu u l-Alla tat-Testament l-Antik ma tantx tħobbu semmuh. Le, mhux vera ma ħobbux insemmuh. Il-kunċett ta' Ġesu huwa dak li ġara fit-Testament l-Antik huwa il-precursor ta' Ġesu, jekk inti temmen. Ġesu għal-milja. Huwa evoluzzjoni tar-relazzjoni tagħna mal-Alla. Jew huwa l-evoluzzjoni ta' mela, x'inhi. Huwa l-milja. X'inhi l-akkuża? L-akkuża hija li fl-Antik Testament għandek da Alla li ġenoċidali, infantiċidali, jgħidlek isma' stupra l-nisa, jgħidlek oqtol kollox, nisa tfal, ovvjament l-irġiel bejjem ħudhom, in-nisa tista' toħodhom imma ħallihom 30 jum kwarantina qabel ma tmisshom għax kienu qed imisshom l-akkimidi minn kienu. Kellek da Ġesu li kien 7 darbit iktar gangster, Alla, illi kien 7 darbit iktar gangster minn għanna Genghis Khan. Ovvjament, meta inti taqra daw l-affarijiet tajt, ma tantx destra din il-moralità kristjana li mbagħad eventwalment sirna nafu biha. Kif tirrikonċiljawhom daw iż-żewġ għax mhumiex żewġ Allat, huma l-istess Alla imma fit-tliet partijiet. Kif id-dottrina xi tgħid dwar dan? Ara, il-Kristjaneżmu nħoloq mill-Ġdid Testament, mill-Vanġeli. Imma din ħadd iġi boring issa ta' dil. Ħadd iġi lesson tad-dottrina, vera ħadd ma jkun irid jisma' ħatita. U again, hija teoloġika ħafna u nibda nagħmel iżbalji, ma jimpurtax, ħa nipprova. Ħafna minn dak li jgħid Ġesu jaqleb ta' taħt fuq dak illi kienet diġà temmen il-kultura ludija, għalhekk qatluh, kieku mhux qatluh. Kieku kien ikompli ma dak li ġara fl-Antik Testament, probabbilment kien ikun il-hero, kien ikun xi assis il-kbir jew xi ħaġa hekk. Ġesu, fil-fatt dan il-Vanġelu semmejtlek, smajtu x'intqal imma jien ngħidilkom differenti għal kollox. Ħafna minn dak li naqraw fl-Antik Testament igerfex lili wkoll. Imma wkoll interpretazzjoni ħażina ta' x'inhu Alla u xi jagħmel Alla. Jiġifieri Ġesu meta ġew qallhom intom il-Alla fimtuh differenti milli hu. Imma hemm ċertu testi li huma mhux li jiena teologu jien xi espert magħhom. Imma ġieli ġew f'idejja ċertu testi li huma ġenoċidali, ġifieri li Alla qed jgħid lil Lut idħol hemmhekk u oqtol kollox għamel ġenoċidju. Diffiċli mbagħad tirrikonċiljah ma' Alla li huwa ħanin li jaħfer li l-iktar waħda ovvja di ta' Abraham. Mur oqtol l-tifel tiegħek.
Le moħra iktar ġenoċidali minn hekk. Abraham huwa infantiċidju. L-istorja tal-Eġittu l-Eżodu fej jgħaddi l-ispirtu Jgħaddi l-ispirtu. Ma jiena titkellem fuq ġenoċidju. Jiri mhux oqtol l-tifel tiegħek jew oqtol l-subin kollha, le idħol Akkimides, kien jismu daw? Ma nafx. Amalekites, The War of Midianites. U fil-fatt, Netanyahu, għalija l-għanaf ara parti minn dak il-vers qabel ma daħlu Gaza, jew għamel referenza għalih. Jekk mhux hu Ben Gvir, żgur għamela. Ma nafx. L-Amalekites. Il-test tal-Amalekites huwa espliċitu ħafna li għandek Alla li qed jikmanda ġenoċidju. U allura tibda tiġi diffiċli li wieħed jibda jaħseb il-isma forsi din l-idea li għandna bżonn aħna minħabba l-ansjetajiet tagħna ngħidu li dan Alla huwa Alla ħarin u Alla tajjeb u Alla ġust u Alla illi interessa mill-benessri tagħna. Forsi sta jkun hija naqra fizzjoni biex aħna nħossuna inqas ansjużi fuq il-mewt, inqas ansjużi fuq is-sofferenza, jista' jkun li anke l-Ġdid Testament jista' jkun li Ġesu huwa fizzjoni ta' moħħna biex aħna. Imma mbagħad it boils down to fate. Ġifieri jiena provajt nagħmel insib argument xjentifiku għall-eżistenza ta' Alla. Hemm affarijiet strambi, imma mux li jippruvaw li Alla jeżisti, it boils down to fate, jekk temmen jew ma temmen. Jien naħseb li hemm argumenti pjuttost b'saħħithom għal Alla bħala l-aħħar parti tal-katina ta' kawżalità, jiġifieri li huwa trigger illi minnu ħareġ dan l-intelligent design. Hemmhekk hemm argumenti li jiena nsibhom pjuttost sodisfaċenti u li għandhom potenzjal li mbagħad nibda nsibni iktar diffiċli li naċċetta u ma meta l-argumenti jmorru fuq Alla ħanin, Alla li jħobb, Alla l-missier li vera jixtieq ilna ħafna ġid. Imma il-problema hi li inti qed tipprova tifhem lil Alla b'moħħok. Ma mhux da tani. Ma forsi ma m'intix kapaċi tifhmu, forsi ħadd ma kapaċi jifhmu. Ma nafx dan il-Bibja biex nipprova nifhmu. Inti għalfen min taħseb li int biex taħseb li hekk suppost tifhmu lil Alla. Imma jekk jiena mhux suppost nifhmu lil Alla, lill-Knisja xta' il-jett illi tgħidli isma' ħanajdlek jiena min hu Alla. U mbagħad it-tieni set ta' lingwa. Il-Knisja tgħidlek isma' dan x'naħsbu aħna minn dak illi inkiteb. Issa bnija ġifieri l-affarijiet kollha li għadu l-Knisja huma ipotetiċi. Li dan u Alla li jħobbna u Alla li għandu interess kbir fina u dawn l-affarijiet. Ma x'inhi l-ikbar kieku kellek tgħidlek. Waħda minn l-ikbar misteri li għandna fuq Alla hi da kif jidher. Ta' min hu da kif jidher. Inti meta taħseb fuq Alla. Dak huwa l-inqas misteru naħseb li għandi. Le, mela, inti biex tibni relazzjoni ma' xi ħadd, tkun taf kif inhu da min hu, titiltaqa' miegħu xi ma mhux ix-xeħta tiegħu naħseb iktar importanti. Kif jirraġuna? X'intenzjoni għandu? Kif jirraġuna? X'intenzjoni għandu? Ija, imma dak huwa alright, meta ngħid ir-ritratt tiegħu kif jidher kif jaħsibha dan, da jidher li huwa pjuttost pervers, fis-sens pervers mhux fis-sens sesswali, għax aħna il-kelma pervers fil-verità tfisser li l-loġika tiegħu hija totalment ta' taħt fuq. Imma it seems like it makes sense. Ġifieri l-loġika ta' Alla apparentament hija l-affarijiet isbieħ worthwhile joħorġu minn dak li hu sofferenti. Dik tagħmel sens anke jekk ma temmix f'Alla. Imma Alla omnipotenti għalfejn joħroq univers pervers. Imma għalfejn. Why does it... X'gost jieħu? Ma mhix kwistjoni ta' gost, ma nafx min hu dan. X'skop jieħu? Jekk mhux gost, għal xi raġuni. Nippreferi li Alla jibqa' misteru b'dan il-mod għax allura I have something to do. Għandi xi ħaġa x'niskopri. Kieku Alla mhuwiex misteru mhuwiex interessanti. Mhux kollox hekk fil-ħajja. Dan mhumiex risposti sodisfaċenti għalhekk qed ngħidlek it boils down to fate, imma nippreferi li the magic is in the mystery. Kieku Alla xi darba jidrilna ħadd ma jibqa' interessat fih. Għax huwa ġie sarajnih. Imma il-fatt li taħseb li dak l-statement huwa neċessarjament vera? Għal-bidu jkun hemm ħafna ċitament. But it dies away. If everybody had to understand everything, then it dies away.
Di tiġri fix-xjenza għal-moment li xi ħaġa nifhmuha. Daqshekk imbagħad l-interess jitlaq. Inti tibqa' interessat sakemm il-problema dak ma solvejtix. U forsi dan huwa l-mod kif Alla jżommna interessati fih. Inti tibqa' interessat f'biċċa xogħol. Imma dak huwa pjuttost statement vanitus le. Ġifieri. Għalfej għandu dal-interess. Alla xala bibu minn ġol Mallija. Għalfej għandu bżon li notnajt, njafan, fil-sens. Għax jekk Alla xati għamil daħet jgħati josservan, dak għet jaħseb fija jew, Imma qed taħseb falla b'moħħok. Naħseb li għanix fakulta oħra. Ija, ma forsi sem jasal moħna, aħna forsi ma nistawx nifmuħ. Fis-sens. Dil-idea li għax moħna ma jistax jifima, iġfisser żgur ma teżistix. Le, ma tlekx żgur ma jeżistix. Jienet ngħid, assolutament ma tlekx. Jew żgur ma tistax tkun, imma il-mistoqsijiet jimplikaw. Le. Kif jista' jkun li hemm Alla jekk da toqgħod kas tiegħi? Le, mhux hekk. Diet ngħid illi hemm ħafna forsi argumenti tajbin illi għedu l isma' meta tibda tħares up the causality chain u tasallura l-Big Bang ħatiġi għal-mistoqsija minn fucking faqqa dak li switch. Sewa? U forsi hemmhekk jista' jkun hemm argumenti u anka għal-fatt illi ġifieri dawn mbagħad huma my pro-God arguments. U anka għal-fatt li dan huwa univers li tant huwa bilanċat b'mod preċis. Illi jekk inti tbiddel constant waħda l-gravità, per eżempju, it all falls apart. Ġifieri, il-ċans illi nħalaq dan l-univers mingħajr ma xi ħadd b'xi mod jew xi ħaġa pjana, inħoss li huwa pjuttost diffiċli u forsi jista' jgħin l-argument illi kien hemm xi entità illi kienet l-arkitett, il-perit, id-dizinjatur ta' dan l-univers. Fejn mbagħad nibda nsiba diffiċli, meta nibdew nagħtu kliem. Mhux jien ngħidha l-Knisja ngħidha. Tajt Alla jħobbok. Il-mument li inti tagħti dik id-deskrizzjoni l-Alla ta' iħobbok, jien m'għandix metodu ieħor, m'għandix proċessi ieħor biex nifhimha il-kelma iħobbok għajr il-fakultà intellettwali tiegħi u l-esperjenza tiegħi fid-dinja. L-imħabba. Issa, meta inti għat li Alla jħobbok, jiena x'nifhem biha mħabba. Nifhem xi ħadd li jixtieq li l-ikbar ġid. Xi ħadd li jixtieq jarani żgur, mhux xi ħadd li jixtieq jarani nsofri. U hemmhekk tibda d-dissonanza, għax il-Knisja tagħti dissonanti, max il-mami tħobbok u kultant tkun tittarak is-sofri biex tikber. Tkun trid tarani naqblu, u tkun il-mami tkun trid tarani insofri b'mod illi iżid fl-esperjenza tiegħi, illi nikber minna, mhux sofferenza bla skop. U vera ma nixtieqx tidħol f'daw il-lustra da ħafna xenarji ta' sofferenza bla skop u xilhom tfal u sebaħ u deba u bla. U allura hemmhekk tibda d-dissonanza tiegħi. Mbagħad ukoll hemm din il-mistoqsija ta' għalfejn joqgħod jilgħab hide and seek menda. X'interessandu? Imma għalfejn ma jagħmilx. Għax jekk inti ġejt irreklamat bħala entità li tħobb il-xaħ. Aħna nemmnu li ma labx xejn hide and seek, tant ma labx hide and seek li ġi fid-dinja. Għandx kienet hide and seek, ġie u qal jienu. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gazini rina inqas xadini u iktar nenni. Għalek, kull narda ġimma flaxija fejn id-dibattu mi kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb, wassan naqreb li l-verità. Il-kazin, kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Tokis. Imma fej fid-dinja moderna hemm tant nies li jixtiequ din ir-relazzjoni ma' Alla. Jien u forsi hawnhekk ħadik xef naqra idejja, jiena kont vera xtaqt. Jien vera kelli xewqa kbira, jien għamilt ħabta mmur il-Knisja naqra l-Bibja u nixtieq illi b'xi mod insib xi messaġġ illi b'xi mod dajk
xej, ma kien hemm xejn li seta' jipperswadi li għandi dibqa' fuq triq ta' kristjaneżmu metafiżiku. U allura nistaqsi għalfejn le. Għalfejn le. Għalfejn le xiex? Għalfej hemm min qed ibati. Ifittex u jfittex lill-Alla biex jgħidu sma' tox ninkwieta. Hemm xi ħaġa oħra wara, jiena nħobbok. U Alla ma jfetx. Ma nafx. Mela. Nista' nispiċċaw mela fuq xi xanajdu mela. Imma ma nippretendix li nifhmu lil Alla. Laqqas. Ma nippretendix li nifhem għalfejn qed jagħmilha. Li naf żgur li ħalla xi ħaġa fidi, ħalla fidi biex nipprova nalleva dbatija. Ħalla fidi biex tipprova imma jista' jkun ukoll li huwa sempliċement mhux xi ħaġa li hija metafiżika, ma hija fenomenu psikoloġiku wkoll. Li xiex? Illi inti trawwem fik innifsek il-fakultà li jkollok il-fidi biex f'mumenti li kkawżawlek ħafna ansjetà tista' tirrikorri għal dik il-fakultà biex tħossok ħafna anzjuż. Tibżam il-mewt jew? Nibża ftit. Suppost jekk nemmen ma nibżax. Mhux hekk ma nibża. Għalfejn tibża? Għax dejjem hemm id-dubju li m'hemm xejn. It's plausible li m'hemm xejn. It is plausible li m'hemm xejn. It-tama tiegħi li it's something like it's something like Bert. Ġifieri kieku kellek, u għalhekk isu nifhimhom l-argumenti tiegħek imma min jaf fis-sens kieku kellek tistaqsi baby ġol ġuf. Isma'. Inti issa wara li toħroġ minn hawn ħajja oħra ma jemnikx. Fis-sens il-babies meta jitwildu jippanikjaw. X'in jorġi bdew jibku għalihom for a baby. That's where it stops, qed imut hemmhekk. But only to discover li hemm ħajja oħra. What if bħalma hemm dak il-ġuf li jieħdok f'dil ħajja, hemm ukoll dan huwa ġuf ieħor li jieħdok f'ħajja oħra. Dik it-tama fil-fatt il-Knisja titkellem fuq il-mewt bħala twelid għal ħajja ta' dejjem isu it-tieni jew ma nafx it-twelid ieħor tiegħek. Hemm din l-istorja. Għax jagħmel ħafna sens, l-analoġija ta' ħafna sens, għaliex immaġna għandek twins ġol ġuf, għax di twins qed jitkellmu. Wieħed jgħid il-ieħor min jaf jekk hemmx life after delivery. U li ħorridlu life after delivery, kif jista' jkun? Ilma min jaf forsi hemm ħajja oħra, forsi nkunu differenti, ħajkun differenti. Min jaf forsi nimxu fuq saqajna u niklu minn ħalqna, u l-ħordu niklu minn ħalqna bis-serta, għandna niklu minn dallum bil-like il-kord. X'in toħroġ hemm barra dak qasir jinqata' tmut mill-ewwel. There's nothing, oblivion, ta' għax timlamok. Imma min jaf forsi hemm mod ieħor ta' kif tgħix, forsi hemm xi ħaġa, forsi aħna nistgħux nifhmuha bħalissa, u li ħordu għajma u jekk vera hemm xi ħaġa kif qatt ħadd ma ġie lura biex jgħidilna x'hemm. Ngħidlu ma min jaf, imma inti temmen fl-om. L-om, qatt ma rajta l-om, inti taħdek temmen fl-om. L-om fejn hija, fejn jekk teżisti fejn l-om. Ma nafx, qiegħda kollha madwarna l-om. Isu mingħajra xejn ma jista' jiġri f'din id-dinja. U għaj ma jsir. Kollu ma argumenti li nagħmlu f'din dinja. Li kieku kellhom jagħmluhom żewġ babies fil-ġuf. Temmen il dak li mhux qed jemmen. Min jaf? Sabiħa dil-analoġija. Nisperaw li vera. Jien nisperak probably iktar minnek għalli Nisperaw li vera. Jiena xettiku ċiniku bożju. Isma. Imma tibqa' mistoqsija kbira x'qed nagħmlu hawn allura. Why is there something instead of nothing? Dak huwa l-ikbar argument għal Alla naħseb, l-ikbar argument xjentifiku. Why is there something instead of nothing? Why? L-iktar parti li nsib diffikultuża hija the idea of a caring good. Ma nistax nifhem għalfejn. Because it's fucking the Darwinistic survival of the fittest evolution is ridden with so much fucking bloodshed, anguish, suffering, just endless streams of fucking murder in order to keep creating. Alla li huwa omnipotenti. Ma Alla li jissodisfa il-kriterja ta' omnipotenza u imħabba żgur li kien joħroġ
għandna teknoloġija. Bir-raġunament ta' moħħok u moħħi, iva, żgurek. Mela ma jgħidulux, Again, ma tgħidlix li Alla liħob, ma tgħidlix li Alla liħob, tgħidix li Alla liħob. Kif tista' tgħid Alla liħob meta il-kelma iħob mhijiex utli meta qed nitkellmu fuq Alla, għax dak kollu li aħna nifhmu biħob ma jfissirx Alla psikopatiku ġenoċidali, fisser xi ħaġa oħra. Mela ma nitkellmux fuq Alla f'termini ta' iħob, nitkellmu fuq Alla f'termini ta' Alla li ma tifmux. Ma l-Knisja titkellem ħafna fuq termin tal ma tifhmux. Imma titkellem ukoll fuq Alla jħobbok u Alla jaħfirlek Ma u għax Alla. minuta tini ftit ċans. Għax hemm skola ta' ħsieb fit-teoloġija jidhirli illi temmen illi l-Alla laqqas biss nistgħu nispjegaw x'inhu. M'għandniex kliem, għax laqqas biss nistgħu nifhmu x'inhu. And the closest we can get is something approximating Alla huwa mħabba. Imma mhux għax huwa hekk eżatt. Imma dak li hu laqqas biss nafu. Laqqas biss għandna jisa qed tipprova tiddeskrivi s-sixth dimension. Kif inhi s-sixth dimension? Ma nistax naqbad ngħidlek. Il-fifth dimension kif inhi ma nistax naqbad ngħidlek. And the closest I can come is Alla mħabba. Forsi mhux hekk. Ma hemm din l-iskola ta' ħsieb. Hija skola ta' ħsieb nisranija? Hija mela, kattolika. Ma nafx kif skola ta' ħsieb jew argument, imma dal-ħsieb hemm. Ma nafux x'inhu li ma dik the closest we can get. Ma nafx għalfejn nippruvaw nbiħħu l-idea ta' mħabba that's għax id-definizzjoni ta' mħabba għalina l-umani li nitkellmu u nifhmu wkoll imħabba x'inhi hija mod. U żgur mhijiex il-ġenoċidju li ġib magħha l-evoluzzjoni. Isma' jaħmur nbul issa. Tritte, għamlulu te. Għamlulu te. Nifnofs da. Mbagħad għamlulu għed take away, għax jiena dejjem peress li għawċi. Nieħu għed take away mi għal-vapur. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Jien qatt ma kelli waħda minn daw karat television, dik hija sinjal ta' milli kollu l-flus. Jien qatt ma ffordjajta waħda minn dik. Dejjem inċabċab eħdidi jisnifidi. Ajma Mark. Mark, kif sejjer fuq ix-xogħol allura? Tajjeb naħseb, fis-sens jidher li sejjer tajjeb. Oġġettivament sejjer tajjeb, imma nerġgħu lura l-argument li bdejt bih, mhux neċessarjament inħoss ni tajjeb. Imma l-imparti ta' xogħolok l-iktar li togħġbok inti. Il-feeling illi għamilt xi ħaġa u kellha impatt illi imbidlu l-affarijiet bija. L-idea li inti tkollok. Inti tħossok iktar attivist milli ġurnalist? Le ma ħossniex attivist. Mike il-bidla tfittex huwa ġurnalizmu attivist, le dak? Ġurnalizmu illi jġib xi tip ta' bidla, ma mhux neċessarjament attivist. Attivist jimplika li għandek jisu kawża u qiegħed kontinwament sammar fuqha. Jiena m'hemm l-ebda kawża tal-attivisti hemm barra li nemmen wholehearted li fiha. Fis-sens naqbel ma' xi jew ħafna affarijiet ta' kull NGO li jagħmlu, ma maħħoss li hija l-kawża tiegħi, għalija l-kawża tiegħi illi n-nies jifmu aktar dak li qed jiġri madwarna, ġej milli ma' NGO jew attiviżmu ġej, u jkollhom ftit tama għal-futur. There is a lot of hope out there. Nixtieq li n-nies jifmu għadi. L-argument li kont nagħmilek qabel, this is the best time to be alive. Imma meta tara l-affarijiet kollha li tagħmel x'inti tikteb qabel ma kont ma kontx tikteb naħseb. Ma kontx nikteb le. Ifhimni, issa ġejt isni nagħmel ftit minn kollox għax jiena ġurnalist kif tifhem fis-sens tal-ġurnalist tal-gazzetta, ġifieri li jirrapporta press conferences, da żmien nagħmel inqas press conferences, ma nirrapporta, noħloq l-istejjer, ninvestiga, nikteb kultant press releases u affarijiet bħal dawn. Imma wkoll għandi l-parti tal-video li nagħmel l-intervisti filmjati kif tagħmel inti, u mbagħad noħroġ l-istejjer minnhom. Iktar issa qisu li ruwa l-inbidilli ftit qed nagħmel ftit iktar minn dawn il-filmati. Iktar video mill-kitba. U
Hija preferenza tiegħek? Hija preferenza tiegħi għax inħoss li naf nagħmilha aħjar, mhux li naf nagħmilha tajjeb, ma naf nagħmilha aħjar mill-kitba. Ma ħossniex xi kittib tajjeb ħafna. Għamilta, nagħmilha li nkollu kuljum nagħmilha, imma ma ħossniex kittib tajjeb ħafna fis-sens nagħmilha għax hekk hemm bżonn. Dal-araw kellek hemm dik l-intervista famuża ta' Jason Azzopardi u Jason Mikallef. Kif kien dik l-esperjenza? Għax huma tnej karattri pjuttost huma personalitajiet. Dawn huma esperjenzi ta' ħafna konfużjoni għaliex huwa programm li tu pjaċir ħafna tagħmlu. Għax inewejja il-logħba tal-politika qed tiġri dak il-ħin, għandha ħafna mill-elementi tal-futbol, U imma fl-istess ħin mhijiex l-iktar tip ta' ġurnaliżmu illi avvanza dak li suppost qed nagħmlu aħna. Allura aħna rridu nsibu dak il-bilanċ bejn isma' nagħmlu dak it-tip ta' television jew f'dal każ insomma ma nafx videos illi n-nies ħajaraw jieħdu pjaċir jarawhom u fihom valur fihom infushom għax inti li tisma' żewġ naħat jiddiskutu hija xi ħaġa sabiħa tajba. Imma qisu xogħolna nħosslu ftit iktar minn hekk illi investigaw ftit iktar li n-nies nispjegawlhom ftit iktar eżatt x'qed jiġri b'mod oġġettiv għax inti f'diskussjoni bħal dik ikollok ħafna retorika u narrattivi għaddejjin. Li inti li tkun taf tkun tixtieq ma tkunx tagħmel għalhin kollox inkella tispiċċa titkellem waħdek kif tagħmel inti fil-podcast tiegħek. Illi tkun tixtieq li tkellem fuq, imma inti titħalli nies jiddiskutu, imma esperjenza biha ħafna. U l-esperjenza biha il-feedback tan-nies, jiġifieri ma nafx inti tieħdu ma jiena għalija li n-nies jibatuli meta jarawh. Għalija xi ħaġa vera hekk esperjenza sabiħa mistika kważi li inti qed tingħaqad man-nies kollha li qed jarawk f'din l-esperjenza li qed nesperjenzaw flimkien. Bħalma jagħmel il-futbol, jiena għalhekk nagħmel ħafna fil-live television għax għandu minn tal-futbol. Il-logħba futbol rekordjata ma tux pjaċir tara daqs logħba futbol live. Għax hemm il-feeling li kollha qed nagħmluha flimkien, li kollha qed nesperjenzawha flimkien issa as we speak. Is-social media erdita dil ħaġa, ċoħe llum orrajt kollox għal kumdita tiegħek orrajt ma mhux qed nagħmlu l-esperjenza individwali mhux kollettiva flimkien. U debates bħal dawn ituk dan il-feeling. Ma l-aħbar kienx live. Le, viva, fis-sens, idealment kien live, kien ikun ħafna nisbaħ il-feeling, imma il-feeling li n-nies jibatu lek jgħidare għaw xaħat esperjenza bħali di. Insomma, forsi. Kien hemm xi ħaġa li sorprendik imma waqt dak id-dibattitu? Kemm ikunu preparati il-kelliema tal-Partit Laburista. Ammirevoli kemm jippreparaw. Ammirevoli. U again, għandi teorija, ipotesi bħal ta' għawdex. I stand to be corrected, imma naħseb illi bħalma lawċin ħossu li qatt dinja fizzjoni, ġifieri inventata f'moħħna li qatt maħna nkunu tagħmel daqs il-Maltin. Naħseb illi għal ħafna żmien ir-retorika f'Malta kienet li inti laburist ftit inqas intelligenti minn nazzjonalist. Tal-underdog li. Tal-underdog, u naħseb illi vera fost it-tfal, naħseb tal-familji laburisti, sfortunatament għax mhux il-każ. Mhux vera, ignoranti aktar minn nazzjonalisti, intelligenti, rajna fl-aħħar 10 snin. Inqalgħu ħafna nies intelligenti fil-Partit Laburista, daqskemm kien hemm jew forsi iktar milli kien hemm fil-Partit Nazzjonalista fl-10 snin ta' qabel. Jiġifieri mhux vera, imma l-idea li forsi aħna maħniex il-laburisti mhumiex intelligenti daqs in-nazzjonalisti twassal. U rajta illi nara kemm illi naħdem fil-medja. Il-laburisti biex jippreparaw ħafna iktar u ħafna drabi jmorru aħjar. Inti tħoss li f'dak id-dibattitu. F'dak id-dibattitu ma nafx minn mar l-aħjar, minix kapaċi ngħid, però żgur li f'xi momenti Jason Mikallef kien ħafna iktar preparat u mar ħafna aħjar. Kien hemm momenti fejn Jason Azzopardi kien tajb ħafna wkoll. Imma kien hemm fejn ħassejtu iktar preparat il-Jason Mikallef. Ġifieri l-ewwel net kien jaf eżatt se jgħid kellu l-posts pjanati kollha highlightjati kemm joħroġhom u jaqrom. Dik ħaġa importanti ħafna li tkun ippreparat b'dak il-mod. U l-affarijiet li qal jidhru li ma ġewx f'moħħu dak il-ħin, jidhru li kien ilu jaħseb fuqhom u li kienu pjanati għax il-mod kif iwerdja. Tinduna meta xi ħadd ikun qed jiddibatti issa jew forsi meta tkun ilek tagħmilha forsi tinduna aktar. Imma tinduna li xi ħadd ikun ipprepara mhux qed tiġi f'moħħu dak il-ħin għax huwa kien fluenti ħafna. Fluent u jiftijem u jitkellem il-lingwa tan-nies, eċetera. Jason Azzopardi jagħmilha tajjeb ħafna wkoll. Imma ma naħsibx li għamela tajjeb daqs kemm is-soltu jagħmilha f'dak id-dibattitu.
Mor waraw id-dibattitu, Jason versus Jason, tistgħu tieqfu minn hawn u tmorru tagħmlu view lilna. Tistgħu issibuna fuq. Bib. Ejt. Kienet diffiċli ma taqdu d-dibattitu? X'ġifieri taqdu? Taqdu, ġifieri li jikkommettu biex it-tnejn jiġu jiddibattu xulxin. Ma kienx diffiċli li ġew mill-ewwel, aċċettaw. Fis-sens forsi ħadet li żewġ telefonati kull wieħed. Ħobbok lilek. Jason Mikallef. Diffiċli ħafna. Speċ ta' l-ilna batu l-email u naħħar li ċekjajt. Ikun tajjeb ħafna Jason Mikallef hawnhekk u jtik battikata. Nħobba jena battikata. Ikollok battikata miegħu. Għax huwa tajjeb, huwa speaker tajjeb ħafna. U jitkellem għal qalb in-nies b'mod li jifhmuh in-nies. Mawx ħafna nies. Le, jien rajt biċċiet mid-dibattitu, naħseb rajt l-ewwel Maħx kemm, imma naħseb rajt illi kif qed tajt inti, illi kien preparat, illi kellu narrativi waħda wara l-oħra u qed jibnu fuq xulxin. Mhux neċessarjament kollha kienu fatwali jew tajbin jew veritiera ma dak argumenti ieħor nitkellmu fuq kif marru fid-debate. U f'dak il-punt illi jibdew jgħidu narrativi li mhux fatwali. X'ibda jgħidilek minn moħħok? Fejn tista' twaqqaf u tikkoreġi. Imma mhix daqshekk faċli għax inti ħafna drabi n-narrattiva ma tkunx kollha gidba. Jiġifieri kien hemm narrattiva fi żmien l-elezzjoni tal-MPs, tal-Labor, li juża biex ikisser il-mezzola. Kemm ħadmet ma nafx, imma l-idea dik kienet ikisser fixkel il-mezzola. Li kienet li dak iż-żmien mezzola kienet qed għandna bżonn niżidu d-difiża fl-Ewropa. Għax maħniex armati tajjeb biżejjed u l-gvern Malti kien kontinwament qed jattakka li qed tipprova ġġib il-gwerra. Kien misleading ħafna. Għax issa llum il-gvern Malti stess qed jammetti li għandna bżonn inkabru d-difiża tagħna għall ħares qati għala xi ħaġa. Imma dik in-narrattiva kif tikkawnterija dak iż-żmien. Mhux daqshekk faċli, mhux daqshekk tkun qiegħed waqt dibattitu tgħidlu le mhux hekk qed tagħmel għasu xogħolok bħala ġurnalist. Għax inti min int bħala ġurnalist biex tgħid li mhux hekk qed tagħmel. Le, kultant ikunu naqra diffiċli. Jiena il-każin għadni qed nikkalibra ruħi. Il-każin ftaħ xi każin. Jiena antik daqqa ta' mak ġmin. U nibbatek għawdex ma tarax minn waħda. Roberta Bela wants Malta to increase its defense spending. Ma di reċentament li għala, ma jien niftakarhom jgħidu fi żmien l-elezzjoni tal-MPs. Kienu jgħidu trid il-gwerra, tittibat il-lulidna għal-gwerra, dik kienet il-narrattiva, tittibat il-lulidna għal-gwerra. U għataw naqra din il-narrattiva. Imma le tal-Unjoni Ewropea illi trid tiddaħħalna fil-gwerra u Trump huwa l-unika persuna li jixtieq iwaqqaf il-gwerra u jrid il-paċi. Din teżisti. Teżisti f'xi partijiet politiċi ma nafx minn fejn jiġibu. Ma nafx eżatt minn fej eżatt ma nafx li huma għalkemm pereżempju rajt post Alex Aġus Saliba reċentament li jgħid li ma jistax jemmen li l-Unjoni Ewropea se tkompli tiffinanzja l-armi. Qabela increased defense spending will only serve to disrupt peace. Di meta qara? Illum. Għax qiegħed ġewwa Brussels għal-summit tal-kapijiet. Tal-Kunsill ma dak il-ħamis. Illum il-ħamis. Illum il-ħamis. Tajjeb, għadġurnat ħafna. U xismu tajjen Borċ, kif kienet? L-esperjenza kif kienet? Kien hemm xi nies qalu li get a room. Intu Borċ. Għax għaru li speċi konna għedin. Konti tiflerti għafna miegħu. Flirtjaw jien ma rajtix, ma għassajtix, ma naħsibx. Jiena ma nifansjax u ma jiffansjanix. Kif taf saqsejtu? Ma naħsibx li jiffansjani. Tajda bċertu isu diqa. Għaniqaf. U da, le, fis-sens, Borċ għandu kapacità li meta li għandek inti u kol tu bifer li
he matches your energy. Allora ke tmur hemm tiċċajta daqsxejn jibda jtik lura. Ħafna politiċi they don't match your energy, allura ma toqgħodx attent tiċċajta ftit magħhom jew tkun ftit iktar hekk, avventurus, isu jinġibdu lura u jġibuk tidher isek arroganti jew pastas, mentri kieku jkomplu miegħek it would be great l-intervista ħafna ħjar, kieku jkomplu miegħek u jtuk lura, jien dejjem ngħidlhom qabel nibdew. Ħokkni lura, jien ħanħokkok. Imma dik qed intik il-liċenzja biex tħokkni lura anke fuq affarijiet li taħseb ma m'għamilx sew aħna l-ġurnalisti jew tat-Times, ħokkni lura għax din it-tip ta' struggle kif għamilna aħna llum tagħmel aktar interessanti. Il-punt mhuwiex illi xi ħadd jagħti xebal xi ħadd ieħor ikaxkru, il-punt hu li inti tibqa' tara din l-istruggle. Ġifieri logħba futbol fejn fl-ewwel 5 minuti tim minnhom ilaqqat 7. Mhix ma tibqax tarha, mhix interessanti. Sabiħ huwa li hemm dan l-istruggle u naħseb li dak huwa sabiħ ma nafx. U baqijien kien hemm din l-istruggle sal-aħħar net fejn jiena provajt nurih li nirrispettah u għalhekk iċċajt għax jiena nirrispetta ħafna x-xogħol mhux tiegħu biss ma ta' kull min hemm fil-gvern, jien mhix qiegħed xogħol biex inwaqqa l-gvern. Għal kontrarju ta' kemm kif jaħsbu n-nies, m'iniex interessat. Jien interessat nipprova nifhem x'qed tagħmel inti bħala Ministru, ngħidlek fejn ma naqbilx miegħek u fejn naħseb li tista' tagħmel aħjar u l-betti li taqgħod niddiskutuha kif qed nagħmel miegħek. Imma l-punt tiegħi mhux li qiegħed biex nipprova nara l-Labor jinżel biex jitla l-PN, assolutament li le m'iniex interessat. Bas vera onestament m'iniex interessat, ma ħafna nazzjonalisti hekk jaħsbu u meta ħafna laburisti hekk jaħsbu tajt. Anke ħafna nazzjonalisti jippretendu li xogħolok huwa illi Mela, għalfem mhux qed ittieħ iktar, għalfem ma xabbatlux ma' wiċċu, mhux ġifieri m'iniex qiegħed biex inwaqqa l-gvern, taf kif, u kemm ħajdu ma jaqa' l-gvern, jien mhix qiegħed biex waqqa l-gvern. M'iniex interessat f'dik il-ħaġa, jien interessat li jien nipprova nifhem x'qed tagħmel tajjeb inti għax ħaġa tajba żgur qed tagħmel, ma jistax qed tagħmel kollox ħażin. Ma jista' jkun li inti interament inkompetenti u m'intix il-persuna li għandna bżonn għal dak il-ġob u għandi bżonn ngħidilek u għandi bżonn nesponik bħala xi ħadd li isma' bro li kieku kont il-head of marketing u ġibt li daw ir-riżultati kont inkeċċik. Iva. Ġieli tqajt ma' dak il-politiku li taħseb li Mela. Imma mhux ngħidlek ismijiet insija. Imma iva, hemm politiċi. Wija, nilabu hangman biex jibda l-ewwel insija. Murħudu fajnek. Inti ma tidajx hu. Le, ma tidajx, ma titkellem ħażin. Ġin nitkellem ħażin. ċa nkun qiegħed hekk fis-saħna tal-mument f'xi argument ma nafx kif għadha ma qabżitlix waħda llum. U l-kelma ħażina favorita tiegħek? Fucking naħseb. Fucking, kemm sabiħa. Sabiħa wis. Fucking. Għandha effett katartiku. M'hemmx tagħmel. Imma semmek ma nidejx, nipprova ma nidejx, ma nixrobx, ma pejjibx. Bija xrobt imma, tiftakar? Iwa xrob darba miegħek imma biex impaxxik insomma, jdispjaċini sal-lum nagħmilha. Għax kelli raġun u ħadna gost. U kien hemm il-ferħ, tiftakar? Ħadtu gost itkubija, jien ma ħadd gost. Ma ħax gost. Assolutament. Darba li xrobt, u meta wieħed minn sħabik u ħajżewweġ. Da meta sħabek jiżżewġu jagħmlu grooms jew xi jagħmlu, insomma. Titmur id-dar tagħhom da qabel it-tiġ. Sabiħ dak. Hija sabiħ, esperjenza sabiħa fiha. Tilbes, u meta tilbes jiġi l-fotografer. Jiftħu fl-xkun wiska ta' 25 sena u jiferrew tazza kulħadd. Imbagħad tittieħu ritratt hekk bit-tazza. Ħanixorbuh kollha flimkien jew tal-video. U kull darba li żewweġ wieħed minn sħabi u għamilha dik kelli nixrob bela whisky. Biex nieħdu dal-aħbeċ ritratt. Imma x'għandek? Le, mhux m'għandix xejn kontra l-whisky fis-sens u qas nagħmilha bi prinċipju ma jogħġobniex, daqshekk biss, ma jogħġobniex. Mela, x'ikkonkludejna f'dan il-podcast? Lesti? Le, sal-Patreon jistaqsu, sittu stay. Ma, il-patroni jistaqsu meġuba lilkom il-bib tagħna tal-Browns espliċitament mill-servizz tal-Gut Health għax il-gut huwa it-tieni moħħ tiegħek u għal daqstant is-servizz tal-Gut Health itik stampa ċara ta' x'inhu għaddej fil-bioloġija tal-gut tiegħek u b'konsegwenza tiġi marraf li huma l-aqwa tipi ta' ikel li inti qbillek tikkonsma biex ikollok iktar enerġija, jekk forsi ma tistax torqod sew, jew forsi anke għaddej minn mood swings u affarijiet hekk. Irrikorru, ovvjament jekk għandkom problemi fl-istonku iktar u iktar, irrikorru għand il-Browns, staqsu fuq il-Gut Health għax fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja tal-mara tiegħi, il-fat li għamilna il-Gut Health għand il-Browns ir-riżulta f'mood swings aħjar, f'nuqqas ta' mood swings, firqat aħjar, fiktar enerġija, eccetera. Insomma,
L-ewwel mistoqsija minn il-patruni tagħna bilħaq patreon.com/John Mallia Alla hawn il-lira. Semmejt li l-bniedem għandu Smajtu l-kapitalist? valur intrinsiku. Jekk Smajtu? tixtiequ li nkompli nagħmel dan il-podcast ninnova, nħallas it-taxxi, nħallas l-impjegati, nġib l-aqwa teknoloġija. Tinnova! u nkompli- Ġibt l-istess guest 3 snin wara. X'tinnova? X'novita ili ġejt ġibt lili? Imma issa ilek hemmhekk ma' time sentej u Iktar fuq 3 snin inni. Allura. Mela, ħatwieġeb? Mela, meta trid ilni ġa xatejna. dal-mistoqsija. X'inhi ma smajtix. Għax kont biżi titkellem. Għax kont biżi titkellem. Mhux ma saqsijiex il-mistoqsija. Aqta naqa. Ma Inti saqsijiet. trida żieda, Mela, semmejt ħanerġa' ngħidha. Ħanerġa' ngħidha. Ma importax, jiena paċenzjuż. Semmejt li l-bniedem għandu valur intrinsiku. X'inhi li tagħti l-bniedem dak il-valur fl-opinjoni tiegħek u ma tistax tgħid irruħ, Le, ġastax twilet u. Imma anke l-fenek twilet. Ija, nkoll għandu valur, ma naħsib li għandu valur għalina l-ispeċi tagħna, m'għandux ikollu valur daqskemm il-bniedem. Ma nifhem li l-fniek jifmu li bejnietom għandhom valur iktar mill-bnedmin. Kit mur fuq familja xadini u tipprova tattakkom, Sodisfat jew? għax il-bniedem għandu. Le, mhux sodisfatt. Mhux sodisfatt. Erġa' prova. Le, ma ċan. Forsi jista' jispjega, għax ma qabilx miet, jistaqsex mhux qed nifhem. Valur intrinsiku. Minn fejn ġejna il-valur Le, intrinsiku? ħloqnieh, X'jagħti- aħna. Ħloqnieh, U kif wasalna għalija? Għaliex evoluzzjonarjament malajr bdejna nindunaw li met inti ma temminx f'din il-ħaġa li l-bniedem għandu valur intrinsiku, tibda tar minn nies left, right and center. Kif qed nerġgħu nagħmlu? Għax inti qed nerġgħu nagħmlu għadi, qed nerġgħu nagħmlu. Inti llum għandek sitwazzjoni fl-Ingilterra pereżempju fejn inti tagħmel test kif tkun pregnant u jekk it-test jirriżulta illi il-baby Down syndrome jituk iċ-ċans illi tneħħih. U l-argument mhuwiex argument ħażin, l-argument huwa ma da miskin ħajjex Down syndrome, da x'ħajja sabiħa jista' jkollu. Apparti li l-istudji juru li Down syndrome huma fost l-iktar nies ferħanin fid-dinja. Le, ma da tkun argumenti għall-abort, ġifieri. Again, because għallum il-ġurnata, it doesn't matter your intrinsic value is, mhux kemm int ferħan, jew imma kemm tista' taħdem, kemm tista' tikkontribwixxi, kemm tista' tagħtina lura għal xi ħaġa. Fimni da mhux ħajkun ferħan, nsewa ħita aħjar xejn. U nippakkeġġaw bħal kieku kienet ċaġa miżerikordjuża, ħanamlu pjaċir. Meta fil-verità, sorry, jekk inti m'intix ferħan fil-ħajja, min taħseb li int biex taħseb li da ma jistax ikun ferħan għax ħajkun ħajtwieled bid-Down syndrome. Imma hemm din, meta inti tibda titlaq mill-idea li kulħadd għandu valur intrinsiku, tibda tar minn nies, tibda tqaċċat l-anzjan li ma jagħtuk xejn jew li jibqgħu jsiru burden fuq is-sistema. Ma aħna vera noħdu sibhom l-anzjani. Għalissa. Naf x'qed ngħidlek, għalissa. Aħna bħalissa vera nieħdu ħsiebhom min nies b'diżabilità, ma noqogħdux attenti lemm immorru. Imma trend tiġri fl-abort. Għajra l-biċċa xogħol tal-abort li Ma kontx hija kwistjoni li tagħmel sens li tuża bħala biċċa evidenza u nikkonkorri jiena kont naħdem ma' nies Down syndrome huma l-iktar nies fucking buzz għala bibhom. Ferħanin, isn't that what we want in life? It's got to be worth something, but for today's world it's not. Però trend ta' nies ngħidu ħajjin hija li dejjem qed nieħdu ħsieb iktar anzjani, dejjem qed nieħdu ħsieb iktar nies b'diżabilità, dejjem qed inkunu iktar namlu mezz li nkunu iktar ugwali u nagħtu drittijiet l-omosessuali u nagħtu neħħejna l-iskjavitu. U għax s'issa dan nemmnu li kull persuna għandha valur intrinsiku. Li żballu li ma nemmnux il-baby fil-ġuf. U dik ġejja mill-fatt li tallimna illi meta l-ispeċi tagħna tkun iktar kollaborattiva ikolla iktar suċċess fid-dominanza tagħha meta niġu għal bqija tal-ispeċi, taħseb minn hemm ġejja. Mhux neċessarjament għax inti idealment li l-grupp iħalli warajh il-minu huwa inqas tajjeb u jimxi iktar jaġġel il-qudiem. Ma nafx jekk di taffetwax li ħadna ħsieb il xulxin u allura iddominajna l-ispeċi, m'iniex konvint li taffetwa, imma il-puntu illi it's very easy li targumenta
il-bniedem m'għandux valur intrinsiku jekk inti għandek valur ieħor għax tista' ma nafx inti b'saħħtek, inti sabiħ u tista' tħawwel u tħammel Grazzi. u tista' tagħmel. Imma ħaġa oħra li ma tkunx li tkun ikraħ oħxon jew ma nafx mhux għax minn oħxon ikraħ imma l-puntu li inti ma jkollokx ġisem taffajt li ma jgħinukx evoluzzjonarjament. In-nies li kienu f'dik is-sitwazzjoni għallu nixtieq li jiena ma nintremix, għalfejn għandek tintrema għax inti by the standards of that time m'intix biżejjed. Sorry ta' mela l-standards ta' da żmien jiddettaw jekk jien inhix biżejjed. Inti il-mument, jiena għalli dik il-mument li bdejt teżisti, inti għandek valur intrinsiku li ma jista' jmissulek ħadd. Ħadd ma jista' jmissulek. U għalhekk aħna nejdu ma tista' toqtol lil ħadd, ma tista' toqtol lil ħadd għax kull min għandu valur intrinsiku. Għamillek x'għamillek. U taħseb li l-Kristjaneżmu li ipperswadina mill-valur intrinsiku Konvint. u s-sovranità tal-individu. Konvint. Alla tal-Antik Testament ipperswadina. Dak li inti tant għamilt lu reklam ħażin nofsija ilu. Jien sempliċement Iva, għandi dubji tiegħu ta' kemm ħobni. Alla tal-Antik Testament huwa Alla li f'dinja fejn l-Allat kienu omnipotenti kollox min jiflaħ ħawel u jħammel u Alla li tafajni fuq l-iskjavi u għal dawn huma l-poplu tiegħi minn dawn jinteressani. U mbagħad nideta fl-ewwel podcast idirli illi mbagħad kollox minn hemm il-qudiem sar kollox idur madwar l-idea ta' l-ewwel jiġu l-aħħar, ħallu tfal iż-żgħar jiġu għandi għax tagħhom jassaltna ta' smewiet, il-foqra jidħlu l-ġenna qabel is-sinjuri, l-idea li inti meta inti dajjef, inti għandek valur kbir ħafna. Daqs minnu sinjur. U dik ma kienx evidenti jew ovvja f'kulturi Eġizzjani, Romani, Grigi, ma kienx ovvja. Vikingi, min jiflaħ ħawelu. Imma mhux dawk ta' żammew, aħna żammejna. Il-ċiviltà tagħna b'dik it-tip ta' mentalità imxejna daqstant il-qoddim. ċiviltà illi grazzi għall-Knisja eradikat l-iskjavitu xi darbtejn. Knisja darbtejn eradikat l-iskjavitu fl-istorja tal-umanità. Ma nafx ngħidlek id-dati imma darbtejn. 3 darbit jekk tot l-idea tal-iskjavitu tal-lut, l-idea illi ħatmu skjaf u l-iskjaf jinħeles minit min qed jaħkmu u jmur ikun il-poplu tiegħu. Jgħidu l-abolitionists ukoll kienu motivati mill-valuri kristjani. Ja, anka Hitler kien motivat mill-valuri kristjani. Bliema mod. Ma jgħidu Kristjan kien Hitler. Le, ma jidrilix, le. Bro, tiftaħlix da l-kapitlu, da kapitlu vera sabiħ. Da kapitlu vera sabiħ, imma naħseb qegħdin naqra late in the day fuqha. Late in the day xiġifieri. Għax għadda l-ħin. Le, dax biex niftħu din id-digressjoni. Għajjajt, għajjajt, ejdli. Biex niftħu. Ma dikx tlaħħaqni kif kont fil-bidu. Barra, niflex, inti tibda teqret, ħati għaftajt, ħallini nitkellem. Bat biex għanna t-prova tamel punt li ma ċajtek xie M'għandix ċans, imma forsi xaħat mill-ħafna nies għandek jaħdmu miegħek jistgħu jikkalkulaw għadi. Kemm tkellimna jien u kemm tkellimt int. Jien ngħidlek li maħniex ras imbras inti tgħaddini. Assolutament le. Assolutament le. Għandi xorti tkellimt 7 minutes b'kollox. Ma l-mistoqsija li jmiss, ma public speeches prior to and in the early years of his rule, he described himself as a Christian. Pero he described himself as a Christian in the way Donald Trump describes himself as a Christian. Ija, ma tista' tgħid li kien immotivat mill-valuri Kristjani. Le, ma hu kellu ħafna valuri, mhux valuri, kellu ħafna dal-inkontri mistiċi, kienet ifittex pereżempju jien minnhom xi tip ta' lanza, ma nafx il-spear of ma nafxiex. Ġifieri hu kellu u kien influenzat ħafna minn Wagner li kien jemmen f'dan il-mistiċizmu ġermaniku li ġej mill-periodu tar-romantiċizmu, imma u kien jaf illi biex jipperswadi kemm jista' jkun biċċa kbira tal-popolazzjoni kellu jgħidulhom li hu Kristjan. Some things never fucking change. Mela, Albert jistaqsi, il-kelma Alla jħobb qed niġġudikawha bl-standards tal-lum bħalma naraw kif kienu jħobbu il-missirijiet fis-60s huwa differenti ħafna minn kif huwa mistenni jħobb missier illum. Tant ieħor meta nqablu kif Alla ħabb 3000 sena ilu, però
bej missierek tikdaqqa ġoħalek u jgħidlek dik terġax tagħmilha u Alla jgħidlek għamel ġenoċidju, jiena ħoss li hemm ħarira differenza. Bħalma semmejna ta' Maslow's Hierarchy of Needs, il-prioritajiet ta' kif tħobb xi ħadd li m'għandux xiekol differenti minn xi ħadd li s-self-fulfillment biss jonsu. Dik kienet mistoqsija għalik iktar milli għalija u terġa' tikkonferma li ma kellekx raġun laqqas hemmhekk. Le, għawek qed jistaqsi l-mistoqsijiet b'mod kritiku, jiena napprezza. Le, jiena naħseb li hemmhekk għandna faltering ta' jiena naħseb li hemm din il-logħba psikoloġika li qed issir fil-verità, il-bniedem għandu l-sfortuna u l-fortuna li għandu self-consciousness li hija b'saħħitha ħafna, self-consciousness li wkoll tfakru li isma' gaj, inti f'xi punt ħadd tmut. U kull darba li naħsbu fuqha dik qabbadna ansjetà kbira, għal dik l-ansjetà nirrekorru għal ħafna affarijiet. Il-ħabib tagħna Marx kien jgħid pereżempju the opiate of the masses, Nietzsche għal ħafna wkoll dwar da, hawn min jirrekordi għal jinnaf drogi jew li jimla ħajtu baffariet li jonfħulu l-ligo b'tali mod li jaħseb li se jsir immortali, u mbagħad hemm min jgħidlek le, tinkwitax jiena ħammut u ħajkun hemm Alla li jħobbni. Però naħseb illi l-iktar teorija, ipotezi plawsibbli għalija li huwa fenomenu ta' psikoloġija imwerra ta' esseri il-intelaq f'nofs univers minn Alla ir-responsabbli li telqu hemmhekk fl-abiss sabiex huwa ifendi għal rasu. Jekk huwa missier Alla bid-duda sew mit-tfal tiegħu. Jgħid il-baby ta' Joel Ġuf illi ma jemminx in life after delivery. Le, ma tistax tiraġuna bl-istess loġika u. Bil-loġika tal-ġuf, life after delivery is impossible. It's logically to be excluded. First of all. Però kemm il-konverzazzjoni smajt ta' babies ġol ġuf. Għaj, ma qed tibbanalizza l-argument. M'għandux jaqsam. Aħseb wara tgħid li l-babies qed jitkellmu. Aħseb wara tgħid li il-fetu jitkellem ma' fetu ieħor fi ipotesi fantasjuża u joqogħdu jkollhom daw il-ħsibijiet eżistenzjali. Qed tirraġuna biss bil-moħħ ta' hawn. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media. Qed teskludi l-possibilità. Minix neskludi l-possibilità. Sempliċement qed ngħid illi nitfgħu dil-kelma li jħobbok li hija parti mill-lessiku tagħna li hija xi ħaġa astratta illi aħna tajniha. Aħna ma nsejħulx Alla jopodok, ma jgħidux Alla jaħseb li ntxuċ, ma jgħidux Alla jħobbok. Issa jekk iddeċidejna illi Alla jħobbok hija dak li l-Knisja trid tajt li Alla jaħseb dwar relazzjoni tiegħi u tiegħu. Kif ħanaqbdu issa nbidlu d-definizzjoni tal-imħabba? Nbidlu l-kelma. Mhux qed ngħid biex tbiddel id-definizzjoni tal-imħabba. Apparti li hemm l-argument illi jista' jkun li mhux eżatt imħabba, this is the closest we can get. Imma anke għaliex l-imħabba hija l-iktar ħaġa profonda li nistgħu naslu li nifhmu aħna. Tajt Stockholm Syndrome jew? U jien naf. Aħseb ftit ejja. Again, jista' jkun, nista' mhux kollox jista' jkun. Imma again, qiegħed tirraġuna. Qed insaqsi. Ma konx nagħmlek hekk, qed attakka l-ġurnalisti. Mela, sieħbi Mark, dik kienet fadal iktar mistoqsijiet. Mela, Arter jistaqsi. Taqbel ma is-saying, bro, inti Patreon tiegħi ta' suppost. JB is saying. Mela, taqbel ma l-massima li hard times create strong men create good times create weak men create hard times. 100, Mhux hekk. 100. Fejn f'dak iċ-ċiklu?
Good times create weak men, no naħseb. L-ixxu li għandna fil-fema tiegħi li kif narajjen, this is a problem of responsibility, fis-sens illi again, id-dinja, u meta ngħid id-dinja qed ngħid jiġifieri l-ħafna attiviżmu tal-left estrem imma l-iktar in-negozju. Bella ħielna li biex inti tkun ferħan, tkun komdu fil-ħajja. Isma'ni ftit. Anka l-qattus, anka l-qattus, jekk tajdlu sma' x'tippreferi toħroġ hemm barra tikkaċċa l-ikel jew nifqalek stonku wiskas. Jgħid stonku wiskas. Iva. Fair enough. The path of least resistance. Anka l-ilma jfittex il-path of least resistance. Aħseb wara jien. Imma from experience we know. Although you wouldn't tell with my pectorals. From experience we know. Almenu fl-umani, fl-annimali ma tidirx li jgħek, imma fl-umani almenu nistaw nikkonfermaw that real happiness most of the time comes from taking responsibility. Mux li tkun komdu. Issa, il-problema i li aħna il-konċett ta' responsabilità i-banalizzajnieh. Ġvi l-lum meta titkellem fuq ċittadini responsabli xieġik f'moħħok. Iqaf fuq il-lajts il-ħomor, ħalla 16, jek tkun fuq tal-linja u titla waħda pregnant u mela. Dik mhijiex ir-responsabilità dawk huma that should go without saying. Illi tħalla 16 jew tieqaf fuq il-lights l-aħmar, dik mhijiex ir-responsabilità li nitkellmu fuq. Ir-responsabilità nitkellmu fuq hija u din naħseb il-problema ta' ħafna rġieli li llum ma hemm il-chaos hemm barra li jridu jmorru jigranfaw jew jagħmlu order għaliex illum id-dinja hija safe, secure u ġabu dak kollu li kellna ġibu issa x'ħanabdu nagħmlu issa. What kind of responsibility can we take b'mod li issa ikollna meaning fil-ħajja. Imma it comes on responsibility again, jeta l-affarijiet il-kbar, għamil 3 tfal 4 rabbihom għax il-pajjiż għandu bżonn 3 tfal jew 4 b'saħħithom minn għandek. Dik hija tip ta' responsabilità, sib kawża u ġġielet għalija, imma mhux ir-responsabilità li nieqaf fuq il-lights l-aħmar għax ibbanalizzajnija ħafna. U jiena naħseb illi pereżempju dal-ħafna eċitament li hawn għall-festi, jiena nħossu li minn hemm ġej. Jiġifieri il-festi huma xi ħaġa stramba ħafna. Għax huma xi ħaġa reliġjuża, ultimately xi ħaġa reliġjuża. Però illi hija l-iktar oġġett kulturali, iktar avveniment kulturali popolari fil-pajjiż. Disproportionately popolari, ġifieri m'hemm l-ebda avveniment ieħor li jiġbor daqstant volontira madwaru, jew daqstant żgħażagħ, m'hemm l-ebda kawża oħra li tiġbor daqstant żgħażagħ madwarha. U hija daqsxejn dissonanti mal-fatt li n-nies qed imorru nqas il-quddies u inti tista' tgħidli kif tgħid il-Knisja sfortunatament, żbaljatament ngħid jien, imma dak għax il-żgħażagħ magħhom fil-parties. Jiena ltqajt ma' grupp żgħażagħ dis-sena illi għax nafhom insertaw jiġu minni mill-bogħod, illi nofs il-grupp huwa minn raħal u nofs il-grupp huwa minn irħu l-oħrajn. U tarħu l-oħrajn marru fuq il-grupp, għallhom isma' ħammorru Ibiza das-sajf istra, tiġu, meta ħammorru dik il-ġimgħa għandna l-festa ta' mhux ħaniġu. Jekk iż-żgħażagħ kienu moħħhom fil-parties kienu jmorru Ibiza mhux joqgħdu l-festa. L-argument li nużaw għax tradizzjoni, il-festi tradizzjonijiet jibqgħu mhux ovvja li hija ma ħafna tradizzjonijiet intilfu u l-bitzilla qed tinqata'. 4 tiem oħra l-għana jispiċċa għal kollox, il-pass jispiċċa, il-lingwa Maltija nfisha qed tispiċċa. Mhux it-tradizzjonijiet kollha jibqgħu. Minkejja kollox il-festa u minkejja li n-nies m'għadhomx imorru l-quddies, il-festa tibqa' l-iktar avveniment toħroġ mill-Istat tan-Nazzjon year in year out kull sena ġifieri l-iktar avveniment popolari. Il-teorja tiegħi di li l-festa mhux biss tik sens ta' komunità li hija l-iktar ħaġa li taħseb fiha, imma wkoll tgħin liż-żgħażagħ speċjalment lill-irġiel. They are desperately seeking to take responsibility for something. U fil-festa, aħna nistgħu nieħdu responsabilità li nagħmlu l-ikbar ballun tal-blalen. Dik hija responsabilità. Il-Knisja tgħidlhom lil tal-festi u għax intom għandkom you have it all wrong. Ġesu qalilna tal-ewwel jiġu l-aħħar u intom moħħkom biex tiġu l-ewwel biex tagħmlu l-ikbar bandalora, biex tagħmlu l-ikbar firework. Insomma, x'qed jagħmlu pjuttost evanġeliku li qed jippruvaw jaqbdu l-iktar ħaġa ta' responsabilità li tista' taħseb fiha. L-ikbar bandalora, ma nafx l-ikbar ballun tal-blalen. And they take it on for the community. Issa forsi it's energy directed in the wrong place, resources moħlijin, whatever. Imma jina li dak huwa sinjal li hemm daqshekk żgħażagħ eluf ta' f'Malta, eluf, no other cause brings that so many young people together. U jisu għalija dik hija lajta ta' żgħażagħ li jixtiequ li xi ħadd itihom xi tip ta' responsabilità f'idejhom. Fil-fatt anke l-mod ta' kif nerfgħu l-vari fuq spallejna, u again l-irġiel ikunu nerfgħu l-vari fuq spallejhom, tajjeb ħafna ġenerazzjoni ta' irġiel li jixtiequ li xi ħadd jabbihom b'responsabilità, letteralment fuq spallejhom tal-iktar ħaġa għażiża li għandu r-raħal il-vara.
U naħseb għaw il-żaza qed jokorbu biex ħadd itjom għax illum ma tfadallek responsabilità, illum ma responsabilità li s-sajjar ma tfadallek. Qabel kont kellek fl-antik kellek responsabilità mhux biss li s-sajjar, imma li tkabbar il-ħxejjex inti fl-għalqa tiegħek. Illum ma dikx għafan tkabbar ħxejjex tiegħek. Kien hemm żmien kellek responsabilità li s-sajjar, tixtri l-ħaxix u s-sajjar. Illum la għandek responsabilità tkabbar ħxejjex, tixtrihom lesti. La għandek responsabilità s-sajjar għax tista' tordna l-ikel u laqqas għandek għalfejn tmur l-ikel għax jista' jġibulek il-kurrier. Illum m'għandna l-ebda responsabilità ta' xejn, illum vera tifel jista' joqgħod id-darja fil-PlayStation. U ħafna minnhom hekk qed jagħmlu u ħajjiġġennu. Fis-sens, għaliex taking no responsibility gives you no purpose in life. Is-sabiħ tal-ħajja u li tieħu responsabilità ta' xi ħaġa taqbad kawża tipprova ssolvija, tipprova trabbi familja. U naħseb għal dik qed jokorbu żgħażagħ u mhux qed jifhmu u mhux qed isibuha. U l-Knisja tagħmel ħażin li toqgħod tikkundannuha, ma hija vera, kultant they overdo it u hemm piki żejda. Imma naħseb qed jibgħu jgħaddulna messaġġ. U il-hard biex taqqat mal-hard times x'qed jiġri hu we need young men to have young people imma men niktar naħseb young people to have some sort of responsibility għax issa qegħdin f'sitwazzjoni fejn in-nisa anke fuq ix-xogħol qed imorru aħjar mill-irġiel għax in-nisa b'mod naturali huma ħjar għall-iskola mill-irġiel u probabbilment ħjar fuq ix-xogħol mill-irġiel għax huma agreeable aktar mill-irġiel għalhekk fil-ħabs hemm 60 mara u 500 raġel jew kemm iktar 600 raġel. Jiġifieri għalhekk in-nisa jmorru aħjar aktar fl-iskola u aħjar aktar fuq ix-xogħol. U literalment l-irġiel they are being kicked out of everywhere. U naħseb li l-ġenerazzjoni żagħżugħa da li trid intuha xi tip ta' responsabilità. I think that's where happiness comes from. Naħseb jiena. Ma la ħaġa ara tajt ma ħallikx titkellem. Tant ħajja laqqas seta' jitkellma. It-tieni ħaġa. Ħajibda jmerini. Ejdli. Ejju ħaġa oħra. Le, t-tieni ħaġa hija naħseb l-ewwel darba li naħseb għandek raġun fuq oħra din għandek ir-rila għandek raġun. Le, fuq dina. Ma erġej għax kont nitkellem fuqek ħalli jkollhom waħda clean. Għandek raġun fuq kollox isa 1 2 ħares lejn il-kamera. Li huwa fil-fatt il-kapitalizmu il-fulkru ta' kollox. Le mhux il-fulkru ta' kollox, hemmhekk inti jielek ta' kelli żball fil-bidu li pinġejta bħalli kieku il-kapitalizmu kien il-problema ta' kollox, naħseb illi jisuq ħafna mill-affarijiet, ħafna mill-problemi li għandna. Mbagħad hemm il-kwestjoni li aħna bnedmin dgħajfa wkoll li ma tgħinx li ma nagħmlux xi deċiżjonijiet tajbin. Imma il-power tan-negozju rikibna. U di tinduna tara għaliex l-affarijiet li nipproduċu mhumiex sbieħ, illum isbuħija li tfiżil daw spiċċat. Fucking right, u da set demel. Isbuħija fil-bini, pereżempju. Imma dak Malta ta' policy ħażina, bro. Inti ġili mort jinaf Nizza, ġili mort Bordeaux, ġili mort Mont San Michel. Daw il-postijiet żviluppaw. Fucking sbieħ, bro. U għamlu l-flus. U biex l-lukanda Mont San Michel, jira kelli not insuq bħal pastits 20 minuta kol jox, ma konx naffordi għamlu l-lukanda Mont San Michel. Għamlu saru flus, kellhom planning policy tajba, il-kapitalisti għamlu l-flus, il-posta du sabiħ. Issa f'Malta. 20 minuta, ma fakit. F'Malta, ridna nagħmlu l-flus malajr, we threw beauty out of the window, illum, inti xi darba tajt ma xaħat li mhuwiex il-kapitalist huwa bad policy making. Tiġix tgħid il-kapitalist m'għandux xi ftit responsabilità. Jiġifieri inti ħadd ibni binja. Ma tħares li l-pjanta u tgħid meti kera dil-blokka ta'. Le ma jħarsux li l-pjanta jgħidu dikera, di kemm ħandaħħal flettijiet ġo fija. Kemm toqgħod f'dil-pjanta, kieku kellna dan indaħlu hekk u l-batru minn ċeknu ftit. Ndaħlu fletti ieħor. Dawk huma l-konsiderazzjonijiet tal-lum. Beauty has been thrown out of the window. 500 sena oħra, ħadd ma ħajkun qed jiġġieled biex jirrestawra l-bini li qed nibnu llum, kif illum niġġieldu biex nġibu l-fondi biex nirrestawraw l-bini tal-kavallieri. Ħadd ma ħajamilha, ħadd ma ħajkun irid jara ma jista' possibilment ikollu l-interessi kollha tas-soċjetà f'moħħu u jieħu jagħmel daw il-komputazzjonijiet kollha u jiddeċiedi fuq dawn il-kriterji kollha li qed tajt inti. L-ewwel inti għamilt punt vera sabiħu interessanti din l-idea tal-istragil. Stragil jekkux f'intervista, jekkux miegħek innifsek, di li tabbi li lek innifsek bir-responsabilità. Jew jekkux fuq is-soċjetà, u hija l-iktar ħaġa li twassal għall-iktar affarijiet importanti, għall-iktar affarijiet li fihom valur. Issa, il-kapitalist, il-parti tiegħu l-ħabel li qed jiġbetu li kienet nagħmel kemm jista' jkun flus. U hemm argument li huwa
importanti li ma nitilfuħx. Li hija importanti li l-kapitalist jagħmel il-flus. Huwa importanti li jimpjega n-nies, huwa importanti li Mhux jħallsu l-flus. skapitu tan-nies. Imma mhux skapitu tan-nies. Mhux skapitu tan-nies. Bro, ara Iva. taħseb li ma nagħtilx. Iva. Imma, fl-aħħar mill-aħħar, in-nies li huma rappreżentati minn nies li aħna ħasuhom il-fucking paga fil-Parlament, li mbagħad qabdu n-nies fid-dipartiment, li mbagħad qabdu l-boards u l-esperti u dawn l-affarijiet kollha, in-nies suppost fuq naħa l-oħra ta' dik l-istragil hemm min għandna jinnegozja fisimhom isma' dak il-blokka kera, isma' dak mhux suppost tella daqshekk, isma' għandna jekk tagħmel l-istorbju mhux għandna qabel is-seba' ta' filgħodu. Il-problema hi li dik l-istragil ma teżistix. Qed naqblu li l-ikbar responsabilità hija tal-politiku. Però dak ma jfissirx li il-negozju għandu jagħmel kull ma jrid sakemm ma jwaqfux. Ħanajlek, hemm postijiet li jagħmlu ħafna iktar flus minna. Ħafna iktar flus minna l-Iżvizzera, ħafna iktar flus minna d-Danimarka, New Zealand huwa wieħed mill-iktar pajjiżi kapitalisti tad-dinja. Bellezza għalfejn għax il-kapitalist moħħu biex jagħmel il-flus. Imma l-policy maker jagħmel xogħol ukoll. Jekk qed jagħmlu xogħol x'jiġri, ikollok New Zealand. Jekk wieħed minnhom ma jagħmel xogħol, ikollok Malta. Rebus. Kollok Malta. Rebus. Mela, u li l-perjodu ta' nies, x'kien di? U li l-perjodu ta' nies viżjonarji jiġu jmorru f'ċiklu. Kif hija annessa l-mistoqsija ta' qabel jiddispjaċini. Rajtlek biċċa. Jista' jkun li ċiklu ma għandna bżonn nerġgħu niġu fil-parti fejn. Ilu daqsxejn da ċiklu, ilu ma Li jqalgħux interessanti viżjoni. li nixtieq nirrakkomandalek forsi għax jinteressak, ma jistax mhux li għandha ħafna x'taqsam li għadna issa dwar ċikli u tendenzi ta' soċjetajiet li jisbruffaw u mbagħad jisplodu. Huwa ktib vera cool, ismu Sex and Culture, ma nafx għax qrajtu. Jista' jkun issuġġerejtu lek l-ewwel fucking podcast għadek ma qrajtux. Isemgħu, dal-ktib issuġġeriw li fl-ewwel podcast. Mort infittxu qiegħed out of print u ma stajt insibhom kien. Ta' J.D. Unwin. Eżatt, bro. U x'vera, tara semmetu fl-ewwel podcast, ma stajt insibhom kien dak il-ktib. Anka Londra mort infittxu. U issa l-erġajt semmejtuli, mhux mort għalih Londra sewwa. Kont Londra bookshop kbir u provajt infittxu. Imma apparentament qiegħed out of print, ma stax insibu. U tobi ferm ma provajx nġibhom fuq l-internet, għax forsi kont insibu fuq l-internet. Naf li dal-aħħar rakkomandajtu l-Matthew Bezzina u naf li xtraħ minn ximkien issa nibatlu u nsaqsih minn fejn xtraħ. Mela. Bravo aktar minni wasal. Vera fit-tixtu. Ifhem, inserta imprendituru. Eżatt, inserta jimpjega n-nies. kapitalist, Inserta kapitalist li ġib il-ġid ħaħalsu l-welfare state inserta. U kombinazzjoni nexxielu. Imma di l-iskuża li għax iġġib il-ġejt u tħallas il-welfare state tista' tagħmel li trid. Ħadd mod jgħidlek li tagħmel li trid. Mark! Tittamel li trid sakemm ma jwaqfek ħadd u ejja. Mela, mela, nkunu komunisti u mela kollha Tara x'jagħmillek mhux veru, mhux Mela. veru kif tagħmel. Nispiċċjaw bil-one child policy ħaċċina. Patreon.com/John Malija jekk tidu tgħinuni nagħmel daqsxejn kapitalizmu biex nġib iktar mistiedna jtuni l-kedet bħal ħabib tagħna Mark Lawrence Amit li oġbu jiġi naqgħad magħna all the way from the sunny Isle of Gozo. Mark Lawrence Amit, xi ħaġa dwar l-esperjenza tiegħek illum qabel ma nagħlqu. Ma inti tagħmellek reklam ħażin, jiġifieri. Mhux naqtawa, naqta. Kienet esperjenza vera sabiħa. Tgħix kemm tallimt ħafna. Biddilt femti fuq kollox. Tallimt li m'għandux raġun. Mela, dak li mqażġibtu biex naqtaw li xarru dal-bastit. Ciao, narakom id-diela. Patreon.com/John Malija. Mhux ħajtiju li jeħsib Bilħaq, dak tant ma netbot, mhux għalik. Mhux għalija, x'kien li għamil tletzijat fuq il-mejda, sibtek għattiju li fl-aħħar jien. Dak tib mhux għalik. Isma' dak tib vera bil-bajt qabel ma nagħlaq. Għattiju li, Għanna kopju Mela tibatnix il-kodba minn ximkien ieħor. Murix tridaq u tafx taqra da. Rajtom daw ta' xelluk bummers. Ma jmux għal-moddu fi għalla lira l-awtriċi Maltija li tant għamlet, un-bat għax nħobbu l-art, nħobbu l-awturi, un-bat ktib rridu bxej. Fuq il-lingwa Maltija, li jixba għanna jitkellem fuq. Fuq il-lingwa Maltija, dan huwa dan huwa ktib fenomenali jismu Mela tal-ħabbiba kbira ta' dan il-podcast li hija Antoinette Borch. Antoinette Borch hija wkoll it-traduttriċi tal-kodba ta' Andre Camilleri, wieħed minnhom jismu l-forma tal-ilma.
din il-kollana, din il-ġabra ta' kodba msqallin fuq detective li bħalissa nsejt jismu ma jekk issibu l-kodba ta' Antoinette Burch huma verament fucking divertenti. Ħafna. U dan huwa l-istorja tal-Ilsin Malti imma mamula la Antoinette Burch. U ma nistax niqaf nirrakkomandah u jekk vera interessakom mill-lingwa Maltija, vera nirrakkomanda illi jkun parti mill-librerija tagħkom, jkun fuq il-komodini tagħkom u Grazzi, nappreżmi biex naqra. Il-bajt, bro, il-bajt. Ġabni nitkellem ħażin qudiem in-nies, għax tellem marru d-dar. Salvo Montalbano jismu detective. Narakom il-ġimgħa d-diela, saħħit. Antoinette, ħanti julu mbagħad li ieħor. Le, issa ma rridux, issa ma rridux. Jew tagħtiw li bil-ferħ u bil-mħabba, jew xejn. Grazzi. Mela, tlaqna?